Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bond. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Hello. Hello, كل حد. Grazie tal leġejtu di diskussjoni kif naqbad ngħidilkom xi ħaġa ġdida qed nipprova nġibilkom bħal puzzle u taqduha intkom f'moħħkom nipprova nġibilkom xi ħaġa ġdida wkoll. Mela, flimkien magħna llum għandna lil Ricky Caruana, ma kienx ikun possibbli kieku ma kienx llum. Għanna l-professur Michael Zammit u l-teologu Justin Mikallef. Ħalli fidejhom li jibdew id-diskussjoni. Grazzi Sajan u grazzi l-kull minn ġie hawnhekk ta'. Mela, illum ħana għamlu l-ewwel diskussjoni tagħna fuq il-filosofija tal-Orjent u tal-West. Mela, fuqna ħalna l-Michael Zammit, ħafna minnkom tafuħ, jgħallem l-Università ta' Malta, jgħallem Sanskrit u Oriental Philosophy, u minnaħat għal-Western Culture għanna l-teologu Justin Mikallef. ħafna minnkom rajtu u kolti ġa fuq podcast, fuq l-intervista li kienem. Mela, ħafna jaħsbu li hemm xi differenza kbira bejn l-Oriental Philosophy u l-Western Philosophy, ecc., ecc. Però kif ħana raw kif ħakolom x'jaqsmu magħna żewġ mistiedna li għandna, hemm ħafna similitudni fil-verità. Mela, kulħadd f'ħajtu ħin jew ieħor kellu pivot point. Jiġifieri jew ra xi ħaġa fuq dokumentarju jew film whatever, jew qara ktieb, jew iltaqa' ma' bniedek meta jitkellem miegħu u laqtu b'dak li qal. Kulħadd kellu dak il-mument fejn jgħid hi wara di. U dik li ħanibdew niddiskutu llum. Mela. Michael, grazzi tal-li qed magħna hawnhekk. U nistgħu nibdew sewwa. Okej, dak il-mument eħe. Jien ma ltqajtx ma' ktieb kien is-silu ftit kelli xi 18-il sena, ma ngħidilkomx kemm għandi issa, ma qilu ħafna. U konna fuq vulkan fl-iżoli fil-Gżejjer Eolje, qed nikkampjaw hemmhekk u ħabib tiegħi illi huwa Amerikan imma kien poliglott, ġifieri kien jistudja ħafna lingwi, kien dejjem iġor dal-ktieb fil-barżakka tiegħu u jaqra minnu u jinfetti l-insaqsih x'qed jaqra. U qalli qed naqra l-Bhagavad Gita. Il-Bhagavad Gita, għatlu xinnu dajen. Għalli dan huwa tekst bis-Sanskrit illi huwa kapitlu minn epika li tkopri mittelf vers, mittelf xloka, mittelf vers. U dan il-tekst li kienet jaqra minnu il-Bhagavad Gita huwa seba mitt vers minn dawn il-mittelf vers. Ġifieri, kapitlu żgħir ħafna. U għatlu da x'inhu jien? Għalli l-lingwa hija Sanskrit. Is-Sanskrit sirt naf wara hija lingwa interessanti ħafna illi għaliex hija possibilment l-om il-lingwa illi minna inġibu il-Persjan klassiku, il-Farsi ġifiri, inġibu il-Greek klassiku u inġibu il-Latin klassiku. Ġifiri, l-ilsna Ewropej kollha ħlief għal-Malti, probabilment, because għax il-Malti huwa lingwa u għal-sin semitiku, mhuwiex il-sin Indo-Ewropew. L-ilsna Ewropej kollha u ħafna mill-ilsna hemm xi 900 fl-Indja u ma kollha derivati mis-Sanskrit. Ġifieri inti tista' taqbad kelma
mill-Ispanjol, jew mill-Ingliż, jew mill-Franċiż, toħodha lura għal-Latin ħafna drabi jew inkella għall-Grek, u mbagħad toħodha lura għas-Sanskrit. Eżempju ċar l-inħobb nagħti huwa l-kelma mind, per eżempju, li bit-Taljan hija mente, etc. Illi fil-Latin hija mens. Imma mbagħad issib li din il-kelma mens ġejja mis-Sanskrit manas. Illi fil-fatt fis-Sanskrit ma tfissirx il-ħsieb kollu, ma tfissirx il-menti kollu, imma tfisser parti mill-menti. Anyway, din hija tista' tagħmilha bl-ilsna kollha Ewropej, tista' tagħmilha. U kienet jaqra dan it-text, William. U għatlu tista' taqra li xi ħaġa. U qara xi ħaġa bħal din. Dawn huma l-kliem tal-ftuħ ta' dan it-text. It-text jismu Bhagavad Gita. Gita inġibu l-kelma gate bl-Ingliż. Issa bl-Ingliż gate tfisser posture, tfisser il-mod kif iġġib ruħek fiżikament, kif timxi, kif tisfen, kif tiċċaqlaq. Imma bis-Sanskrit il-kelma gate li ssir Gita tfisser anja, song. U Bhagavan huwa il-mulej. Allura din hija l-anja tal-mulej, is-sit. U dan il-mulej li il-Bhagavad Gita jesprimi kliemu għandu l-isem ta' Krishna, Sri Krishna. Hemm storja sħiħa, forsi issambat ngħidilkom fuq x'inhi. Però William ara dawn il-kliem, jew kliem bħalhom. Dharma kshetrei, kuru kshetrei. Samaveta yuyutsavaha. Mamakah pandavashchaiva. Kim akurvata sanjaya. Ektib dal Bhagavad Gita b'mistoqsija. L-ewwel żewġ kelmiet huma dharma u kuru. Dharma kshetrei, kuru kshetrei. Dharma tfisser is-siwi, il-valur, il-liġi, il-qies, it-tifsira, din hija dharma. Kuru tfisser l-azzjoni. U mela allura l-ewwel żewġ kelmiet ta' din l-epika qed jitħattu fuq l-azzjoni u x'siwi issib l-azzjoni ovvjament fil-ħajja jew fl-eżistenza tal-ħolqien. U kif tafu l-azzjoni l-emil huwa s-sustanza tal-ħolqien, m'hemm xejn fil-ħolqien fiżiku, mentali jew addirittura spiritwali li mhux qed jinbidel il-ħin kollu. U din hija kuru jew krija, inġibu l-kelma kreazzjoni minn din il-kelma sanskrita. Mela din il-Bhagavad Gita hija diskors bejn ġeneral li jismu Arjuna u is-sewwieq tiegħu li jismu Krishna. Dana Krishna kien re, kien imperatur u kien it-siju ta' dan il-ġeneral. Però fil-Mahabharata li hija l-epika fejn insibu dan il-kapitlu, kapitlu wieħed, fil-Mahabharata insibu situazzjoni komuni ħafna, mhux f'Malta biss, imma f'Malta b'mod speċjali, fejn il-familjari, il-kuġini, l-aħwa jibdew jiġġildu bejniethom għax iridu dak, iridu l-ieħor, iridu l-oħra, etc. U jiġi moment fejn dawn ser jidħlu f'battalja mal-kuġini tagħhom. Mela għandna żewġ għandna familja waħda b'żewġ faxex biex ngħidu hekk. Għandna l-Kaurawas u l-Pandawas, it-tfal ta' Pandu u l-kuġini tagħhom illi iridu dak li mhuwiex tagħhom basically.
U jaslu f-moment fejn ser issir din il-gwerra, Arjuna kien ilu jipprepara għal din il-gwerra, kien ilu jipprova ħafna wkoll jevita. Però kien ġeneral u jażel illi l-tziju tiegħu jieħdu bħala l-awriga tiegħu, ġifieri il-bniedem li jieħu ħsieb il-karru u ż-żwiemel tiegħu. Krishna ma ridx jieħu sehem fil-gwerra għax kien jiġi minnhom it-tnejn. Allora li jagħmel hu sar l-awriga ta' Arjuna, però s-suldati u l-amar tal-gwerra tiegħu kollha għaddew għand il-kuġini ta' Arjuna. Jiġifieri u qallu għalilhom meta ġew quddiemu l-kuġini qalilhom xi ħadd minnkom jieħu lili u xi ħadd minnkom jista' jieħu l-armiż il-qawwasa, l-annimali, il-parafernalja tal-gwerra kollha tiegħi, basically. U ddeċidew b'dal-mod. Arjuna preċiż qabel il-gwerra jiddeċiedi li jsaqsi lil dan il-Krishna. Krishna huwa karattru straordinarju fil-Mahabharata. Krishna huwa divinità illi hija inkarnazzjoni tal-assolut. Hekk jarfuh għall-inqas f'din il-kultura tas-Sanskrit. U isaqsih biex joħroġ il-karru bejn iż-żewġ armati. Bejn iż-żewġ armati li huwa post delikat ħafna qed jirriskja. Però Krishna jagħmilha di u jieħu l-Arjuna f'dak il-punt kxejtra. Kxejtra hija l-alqa, the field, l-ambjent fejn se ssir il-gwerra. U dan l-ambjent, il-Bhagavad Gita jibda biex jgħidilna huwa l-ambjent tal-ġustizzja, l-ambjent tas-siwi, l-ambjent tar-raġuni. U joħorġu bil-karru tagħhom hemmhekk fin-nofs u Arjuna jibda jinnota li se jiġġieled kontra l-kuġini tiegħu li kien ilu jipprova jevitom, se jiġġieled kontra l-allema tiegħu, se jiġġieled kontra dan n-nies kollha li kiber magħhom, li effettivament kien iħobbhom, li effettivament ma ridx jiġġieled magħhom. U li jiġrilu Krishna hemmhekk u li jkollu breakdown, jisfaxxa. Mela hawnhekk għandna l-bniedem illi meta qed jaffaċċa dak li huwa fih innifsu osservabbli, jiġifieri il-ħsibijiet, ix-xewqat, dak kollu li hu jaħseb li hu. U jaf illi dawn l-affarijiet huma mexxejja, jaf illi dawn l-affarijiet se jisparixxu, jaf illi dawn l-affarijiet se jiġġilidilhom, jaf illi dawn l-affarijiet se jkollu jitlaqhom, jispiċċa biex ikollu dan il-breakdown. U ikun f'dan il-moment li Krishna jibda joħroġ lill-Arjuna minn dan l-istat diffiċli. Allora f'daqqa waħda il-Bhagavad Gita minn sitwazzjoni biex ngħidu hekk politika fejn għandek gwerra se ssir, tieħu aspett il-poezija, tieħu aspett jew din il-song, din il-anja, tieħu aspett iżjed psikiku, iżjed spiritwali, fejn il-gwerra f'daqqa waħda issir il-gwerra ma dak kollu li jien bħala bniedem irrid niddomina, irrid neħles minnu, irrid nittraxxendi, irrid ngħaddi lil hemm minnu. U issir metafora għall-iżvilupp tal-bniedem u għall-finijiet tal-bniedem li qed ifittex il-jien in-nifsi. Allora Krishna isir metafora għall-jien in-nifsi u Arjuna isir metafora għal dak il-jien illi bħalissa qed jitkellem, illi għandu isem, għandu professjoni, jgħix fid-dinja. Imma mhuwiex il-jien il-nifsi, għaliex? Għax nista' narah, nista' nisma' li l-nifsi nitkellem, nista' nara l-ħsibijiet li għandi waqt li qed nitkellem, nista' nara li l-nifsi nażilhom dawk il-ħsibijiet, allora alla nista' narhom dan mhuwiex jien il-nifsi. U id-diskors jibda miexi
min banda all-oħra, kif dan il-jien illi huwa l-jien tal-Emil, il-jien illi għandu din il-personalità, jista jibda jiġi dikostrut, jista jibda jiġi merħi biex il-jien il-nifsi dak li huwa fil-font tiegħi il-nifsi isir available, ikun jista jimmanifesta anke fil-ħajja li timbidel. Ġifieri, basically, il-mistoqsija ewlenija issir f'dak li qed jinbidel il-ħin kollu. Kif nista naraf dak li huwa assolut, dak li mhux qed jinbidel. U x'valur sentih dak li mhux qed jinbidel. F'dak li l-ħin kollu qed jinbidel. Ġifieri, minajr ma wieħed jipreġudika s-situazzjoni li qed tinbidel, imma wieħed jibda jaraf illi f'dak kollu li qed jinbidel, bil-fors, skont Krishna, hemm dak illi ma jinbidilx. U dan insejħulu id-divin. Dik hija trama tal-diskors hawnhekk. Grazzi tal-explanation tiegħek. Ħa nsaqsik domanda forsi tista' tispjegali aħjar. Ġifieri, hawnhekk inti qed tagħmel tipo id-distinzjoni bej the ultimate reality, id-divine, u l-ego tal-bniedem li maqbud fih. Iva. Tipo dik l-illużjoni li jgħidu l-amaja biex niftieq. Iva, Krishna fid-diskors tiegħu man jgħaddi jibda jiżvela l-ewwel ħaġa li l-ewwel kapitlu huwa interessanti ħafna. L-ewwel kapitlu huwa l-kapitlu pjuttost jiena nħobb ngħidlu demoniku. Jiġifieri fejn il Bhagavad Gita jispjega dawn il-gwerriera, itina l-ismijiet tagħhom, itina l-ismijiet ta' l-armi li qed jużaw, itina l-ismijiet tal-konċis, tal-bronji li qed iwersqu minnhom, itina l-ismijiet. Allura hemm kakofanija sħiħa fl-ewwel kapitlu. U meta taqraw, naqra l-kom ftit bil-Malti. Tibda tisma dawn il-ħsejjes kollha illi effettivament li jagħmel u illi anqal fik, speċjalment meta taqraw bis-Sanskrit, imma anke meta taqraw fit-traduzzjoni, anqal fik sens ta' diżgwid kbir. U jibda d-dej b'dal-mod. Ħares, ara din il-miġema setana ta' uliet pandu skjerata miniben ir-re Drupada, id-disċiplu l-aref tiegħek. Dan qed jitħaddet Sanjaya. Ara fija kemm hemm eroj u qawwasa tas-sew kbar, dawk li fit-taqbida iħabtuha ma' Arjuna u bihima trement. Yudhana wirata u Drupada tal-pass ħafif, soldati tas-sew kbar il-koll kemm huma. Drishta Ketu, Chaikitana, ir-re Albini ta' Kashi, Purujit, Kunti Bhoja u Shaibaya, hakem ta' Bosta, l-eroj Yudhamanyu u l-Albina Uttamawawja, Iben Saubhadra u l-uliet kollha ta' Draupadi, il-koll irġiel marufa. Aktar minn hekk, ara hemm dawk il-gbarat kollha li skjaraw irwieħhom fuq in-naħa tagħna. Jala huwa fost il-mexxejja, dawn huma l-mexxejja tal-armata tiegħi. Ħalli ngħidhomlok bisimhom. Inti tiġi l-ewwel, imbagħad Bhishma u Karuna u Kripa wkoll, gwerrier rebbieħ. Ashwatthaman, Vikarrana, u Iben Somadatta, Jaya Dhratha u koll. U ħafna eroj oħrajn il-koll lest li mutu għalija, il-koll armati sa' snienom u l-koll ta' sena kbira. Ġifri, għawek qed joffri dawn il-ħsejjes, bazikament, dawn l-ismijiet kollha. Fl-aħħar ta' dan il-kapitlu, x'ħin tkellem hekk, Arjuna niżel bil-qeda fil-karru tiegħu
li kien tpoġġa bejn l-armati u rema l-qaws u l-vleġeġ qalbu maqsuma bil-għali. Dana ġifiri waqa' qisu xkora vojta. Issa dana kien ġelliet, I mean dana kien ħajtu kollha fil-kultura sanskrita jsejħulhom kshatriya. Il-kshatriya huwa huma dawk in-nies fil-kultura illi d-dmir tagħhom huwa li jipproteġu il-kultura mill-edewwa li jinqalgħu ġewwa u mill-edewwa li jiġu minn barra. Dawn huma protetturi, kien jiġifieri trenjat f'dak is-sens. Yes. Daw kienu taħt stat isu tipo militar? Militar, eħe. Tipo isu militar. Meta jfalli, meta militar u pulizija l-lum najdu l-lum, basically. Pulizija l-lan taħħom u li jiproteġu il-ġurament li jieħdu l-pulizija mhuwiex lejn parlament, jew lejn prim ministru, jew lejn xi ħadd partikolari. Il-ġurament li jieħdu huwa lejn il-protezzjoni tal-kultura, lej il-protezzjoni tal-poplu, lej il-protezzjoni tal-ċiviltà, dik il-ġurament li jieħdu. U dawn in-nies minn dejjem jeżistu, later on insibu l-platun jispjega dit-tip ta' politika wkoll. Issa Arġuna kien minn dik il-klassi ta' daw il-protetturi. U d-dmir tiegħu kien li jipproteġi l-kultura tiegħu. Allura meta qed jara li fil-ċiviltà tiegħu se tinħoloq din il-gwerra bejn il-kuġini, se tisfaxxa l-kultura li hu kien imdorri biha, iċedi, jisfaxxa. Ma jistax jifhimha din il-ħaġa. Welcome. Justin, tgħidilna naqa' is-sajt tiegħek. Ma tukfa sikon ta' t-studja, whatever, xkin laqtek li lek? Mela, l-ewel ħaġa, n-graċja kriket għal-istadina, u ovvjament naqal kulħat li għataw, li opportunita verament sabiħa, li għanke nitħaddet ma' l-professur. Mela, iktar mill-li ktib partikolari, jien ovvjament bħala teologu, ma nistax najt ovvjament li m'għandix fidi, kellha nkun qed immur kontra l-linja tiegħi. Biss, darba niftakar kont għadni qed nistudja teoloġija, ġifieri meta kont għadni literalment fil-baċċellorat, kont ma' persuna ġo karozza. U di konna sejlin jekk m'sejr żball il-ħamrun jew il-belt. Issa kulħadd jaf il-ħamrun u l-belt kemm hu diffiċli biex issib parkeġġ. Kulħadd jaf. U dil-persuna li kienet ta' età avvanzata bdiet tgħid ir-rużarju. Li m'hemm xejn ħażin ovvjament. U jiena ovvjament innoċentament għattela għal xi qed tgħid ir-rużarju. Għalt li biex insib parking. U jina t-tela xieġifieri, għalt li għaxalla tanti hobni li jaqbad karozza ta' xi ħadd makabru jitfaħħa l-port il-kbir u nsib parking jien. Fi m'inx niċċajta. Issa jien ovvjament kont għad nistudja teoloġija ma' saċerdoti fidi u kien mhix perfetta kelli u għad għandi, imma din it-tweġiba litteralment li samritni mal-ħajt. U għat le, hemm bżonn nagħmel daqsxejn riċerka aktar intensiva, saqsejt anke teologi oħrajn u skoprejt li biex inti tistudja sew it-teoloġija u l-filosofija trid taħdem bil-fidu r-raġuni. Il-fidu r-raġuni hija importantissima. U fl-istudji tiegħi, u infatti anke llum il-ġurnata għadni qed nistudja, ġifieri dad-dottorat, indunajt kemm it-teoloġija u l-filosofija kattolika mod speċjali tagħmel enfasi kbir fuq li inti ma tridx teħel biss fuq il-fidi, biss kellha ħadd iġi staġnat u ħatajt l-eriżijiet. Imma tittabbaża wkoll fuq il-raġuni. U wieħed mill-iktar personaġġi jiena lija nqisu bħala l-idolu tiegħi li għamel enfasi kbir fuq l-importanza tar-raġuni kien San Tumas t'Aquino. Minn ma forsi qatt ma sema bih, San Tumas t'Aquino l-ewwel ħaġa ma kienx biss teologu, ma kien anke filosfu, kien jgħix fis-seklu 13. Infatti kienu jgħidulu wkoll il-Gendus il-Kwiet. Għaliex? Għaliex hu kien ta' ftit kliem u kien alla jbirku big boy, jisu jien ġifieri big boy. Tajjeb. Imma għalkemm ma kienx jitkellem, dak li kien jikteb ovvjament kien ipatti għalih.
Issa dan għamel ħafna kidbiet tiegħu kif jaf bla dubju l-professur iktar minn. Ma waħda mill-iktar kidbiet importantissimi li tajjeb ngħidu hija inkompleta wkoll għaliex saħħtu bit-sejra l-ura, x'aktarx anke bid-dimensja, mhux vera profs. Kienet is-summa teoloġika. Infatti fis-summa teoloġika li fija eluf u eluf u eluf ta' versi, da jisaqsi ħafna mistoqsijiet. U fl-ewwel mistoqsija li jisaqsi, waħda mill-ewwel mistoqsijiet li jisaqsi hija kif wieħed jista' jirraġuna, importanti, jirraġuna li hemm id-divin. Minix qed ngħid Alla, Alla tal-lut, Alla Jahweh. Illum il-ġurnata infatti dawn it-toroq nsejħulhom hekk jintużaw anke minn minux Kristjan. Għaliex hu mhuwiex qed jagħmel enfasi fuq jekk hemmx Alla kif nafu ħana tal-Kristjani, jew Alla Elohim, jew Alla Jahweh, imma jekk hemmx divin li jibda kollox. Issa dan waħda mir-raġunijiet għaliex daħal fihom daw għaliex kien hemm diġà argumenti, ma seħilhom argumenti minn filosofi preċedenti li provaw juru u jikkonfermaw li kien hemm xi divin, li kien hemm xi Alla. Mod speċjali eżempju San Anselmu, nixtieq insemmi ftit. San Anselmu li kien ġie qablu kien prova jargumenta u jagħti prova li kien hemm Alla. Imma nazzarda ngħidu anke jiena bħala teologu li waqaf it-tajn. Għaliex l-argument tiegħu kien litteralment, infatti anke jattakkaħ San Tumas innifsu. L-argument tiegħu kien din, ħa nispjega fiftit kliem. Qal aħsbu fuq l-isbaħ ħaġa li teżisti. Mhux ovvja li Alla kien qal. Qal jekk inti qed taħseb xi ħaġa sabiħa, tajjeb, jekk inti qed jirnexxielek is-sibaħ ħjar. Tajjeb mela ovvjament, mhuwiex Alla, imma jekk inti qed jirnexxielek taħseb fuq xi ħaġa sabiħa perfetta, u mhux qed jirnexxielek taħseb aħjar minnu, mela allura dak huwa Alla, mela bli forsi jeżisti Alla, li kif qed intundunaw l-argument tiegħu ma jagħmel sens. Ma jagħmel sens in a way. Hija bbażat fuq fidi, mhux bbażat fuq raġuni. U di San Tumas taqwinu tagħtu fajn għaliex dawn il-filosofi, dawn it-teologi ta' qablu. Kienu għedin jabbażaw daw l-argumenti, literally on faith. U hu tajjeb ngħidu li hu għamel enfasi kbira ħafna wkoll fuq l-argument ta' Aristotile. Aristotile ħafna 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 snin qablu, qabel Kristu sewwa ngħidu, kien diġà beda jargumenta jien ngħidu fuq kif inti tista' tasal biex tajt li hemm id-divin li jsejħlu the mover. Tajjeb. U infatti kien ħareġ bil-metafiżika tiegħu. Fejn kien qal li jekk inti għandek kawża biex dik il-kawża sseħħ irdu kien hemm kawża preċedenti. Dik il-kawża preċedenti għandha bżonn kawża preċedenti. Ma nistgħux nibqgħu sejrin għall-infinit, bil-forsi jrid ikun hemm dak il-mutur biex ngħidu Aristotile qed nitkellmu li dan jibda kollox. Issa ma tinsewx Aristotile kien jgħix qabel Kristu f'dinja mitoloġika Griega. Ġifieri żgur mhux forsi mhu qed jgħidilna dwar Alla Jahweh x'għal huwa ċara. U din ukoll San Tumas jaqas fuqha. Infatti m'iniex ħanidħol fuq il-ħames toroq kollha, ħanqas fuq tnejn biss l-iktar lili mistuli qalbi u li bħajti wkoll n'argumenta dwarhom u naħseb ħafna fuqhom. L-ewwel waħda hija dik li jgħidula t-triq tal-moviment. Fejjispjega anke l-moviment tal-univers San Tumas ta' Aquino. Li din tajjeb ngħidu li anke fit-teoloġija moderna u anke fit-teoloġija xjentifika, għaliex din importanti, hawn il-misconception, speċjalment minn ċertu nsara, li t-teoloġija, il-filosofija u x-xjenza qegħdin fi gwerra. Dan mhu veru xejn. Ġifieri il-Kattoliċiżmu l-Ortodossi mod speċjali mhumiex fi gwerra xejn. Infatti, għal min forsi ma jafx, it-teorija tal-Big Bang ġiet appuntu maħluqa mill-Knisja, mill-Ġiżwiti, x'ngħidu kollox. Ġifieri il-Knisja Kattolika speċjalment ta' wara il-Konċilu Vatikan it-tieni tal-1960-ijiet tagħmilha ċara li taħdem jitfit mal-xjenza. Insomma, ħa nispjega ħilkom in very very simple words. Immaġinaw kif nispjega lil studenti tiegħi li huma 16 sa 18 year olds. Immaġinaw pool tal-biljard. Fejn intkom għandkom il-bocċi.
وتفايتوهم كل واحدة ولا الأخرى بش السودة اللي هي الأول واحدة بش نفتهمو تتمشي وفيامن تاندا بزون الدقة من البوتشة الصفرة نقبلو بش البوتشة الصفرة تمشي بش طلقوت السودة عندا بزون الدقة من البوتشة الأخرى ونبقوا سيلين كل بوتشة طلقوت الأخرى ما لو البوتشة منها يلقوت الأخرى بالفرصة تكون هم فقص ovviamente tal tal boccia mil amiene o edi che o il professor ma fqasta l'univers mina ti bda l'ewel movement ma la bel force em shahaja dan il motor jaidna sant ma nehlux fuq alla jen mo mushat jait god ya khwe god the jewish god the christian god jista jkun letteralment spaghetti monster anything if there is something there is a motor kif jaidwa fi teologia moderna Eżatt, li qed tistartja u dan imbagħad iħalli l-libertà x'inti mbagħad kif nafu fit-teoloġija u l-filosofija Kattolika nafsu ħafna fuq il-libertà. Li inti Alla id-divin mhuwiex puppet, mhuwiex puppet tan-nies u litteralment kif jispjega tajjeb Sant Augustine. Qisu tela fuq muntanja qed jara x'inti tagħmel, imma bil-popcorn litteralment jara x'inti tagħmel x'ħaj jindaħal. Tifhmu? It-tieni argument li għajdinna San Tomas it-tieni triq hija dik li għajdula tal-kawża effettiva. Li għal kull kawża hemm kawża oħra. U din nistgħu anke nispjegawha b'mod faċli mill-att tal-evoluzzjoni. Biex ħa nsaqsilek Ricky, biex ġejt inti x'kien hemm bżonn fid-dinja? Procreation. Procreation. Issa biex il-ġenituri tiegħek ġew fid-dinja, kellhom bżonn il-procreation. Nibqaw sejlin, nibqaw sejlin, nibqaw sejlin. Sakemm niġuf litteralment, fejn meta konna għadna xejn jgħidu xadini, jgħidu hekk, imma anke qabel ix-xadini. Meta konna għadna ċellola. Litteralment, di l-Knisja taċċettat, ġifieri taħsbux li l-Knisja Kattolika hija kontra l-evoluzzjoni. Da biex tkunu tafu hemm dokument għal min jinteressah li jismu Humanis Generis li kien ħareġ fil-Konċilju Vatikan it-tieni wkoll. Ida jagħmilha ċara, l-aħjar mezz biex inti tfihem kif l-univers seħħ u kif il-bniedem ġie fid-dinja hija true Big Bang u Evolution. Ċara ċara se kristall, fil Humanis Generis, isibu anke bil-Malti fuq l-internet. Jekk tikbu Humanis Generis Malti, litteralment anke bil-Malti. Issa dan litteralment jasal f'punt fejn jgħid dil-ewwel bniedem me fejn ġie. Hekk waqa' mis-sema dan, bil-forsi tkun hemm dak il- Kif qal Ricky, il-mutur biex startja l-ewwel bniedem u mbagħad jew l-ewwel ċellola għajdilha li trid li mbagħad ħalla l-libertà biex saret l-evoluzzjoni kompluta. Qed nifhmu? Ġifieri jiena qed ngħidha kollu għaliex nafas ħafna fuq ir-raġuni kif qegħdin taraw. Issa biex nagħmluha ċara ma kienx biss San Tomas ta' Aquino li jafas fuq ir-raġuni ħaf biss. Qablu, Ricky jaf x'ha ngħid. Qablu ħafna u sew ħafna kien hemm diġà wieħed mis-Santi Padri. Santi Padri għal min forsi ma jafx huma qiegħed ngħidulhom mis-suċċessuri tal-Apostli. Dok li ħarġu jgħalmu kienu jibnu komunitajiet u wieħed mill-iktar misterijiet tal-Knisja l-qalbi jiena daqsxejn kontroversjali bħali huwa San Origine. Sajan iħobbu ħafna xi raġuni. Tajjeb. San Origine, għal minn ma jafx, San Origine kien ġej mill-iskola tal-Alexandra. Appuntu kien it-tielet ġenerazzjoni mill-Evangelista San Mark. Ġe da San Mark meta allegatament mar l-Alexandra u beda l-iskola tal-Alexandra, fej jemmek kien kitab l-Evangelju, jemmek u beda skola, beda komunità, jgħidu lajk, fej u kien l-ewwel surmast. Origine kien it-tielet surmast. Biex tifmuni il-modern terms, ovvjament. Ma kienx hemm sur mastilu, imma biex tifmuni. Ġe da litteralment, he was a big, big figure. U dan San Origine għamilha ċara għalli ma nistgħux naħdmu bil-fidi biss, irridu nużaw ir-raġuni. U l-ewwel ħaġa li diġà ħasat id-dinja biha ta' fux kienet ħareġ all-out u qal anke l-Bibja. Dak nitkellmu hawnhekk. Early Second century, late first century. Għanix għat nitkelmu mit-sena ilu. Ġifieri għandek il-San Origine li diġa qed jgħidlek ċarru tont. Il-Bibja
ma nistawx nieħduha literalment. You have to use reason biex intifhem il-Bibja, biex intifhem kif jgħidu lill-Alla x'inhu jgħid. Infatti hu jagħmel hekk, jaqsamha fi tlieta għall-Bibja, jgħid għandek il-partijiet li huma sempliċement history. Fejn il-Lut qabdu kitbu l-history tal-Lut. Fatti semmejt anke fil-podcast il-kotba storiċi jgħidulhom bħal ta' Josue, Song of Songs, ecc. Għandek il-kotba li huma speċifikament għall-etika biex inti tkun taf kif għandek tgħix, imma l-komplament allegoriċi. Anke jgħidu it-testment il-ġdid. Għax jagħmilha ċara dan oriġine, ta' tinsewx dan qed jikteb litteralment laqas 100 years wara Kristu, qed jgħid isma'. Anke t-testment il-ġdid, ma tistax tieħdu literally, għaliex jekk naqraw it-testment il-ġdid u naqbdu l-Mark, naqbdu l-Ġwann, naqbdu l-Mattew, nindunaw laqas qbil hemm bejniethom. Mela inti tittuża r-raġuni jgħidilna oriġine u tifhem l-isma' Mark qed jikteb dawn l-affarijiet, mhux għax qed jikdeb, imma xi qed jikteb komunità differenti. L-intellett tagħhom huwa differenti. Jiena jekk ħanallem it-tfal ta' xahar snin huwa totalment differenti milli ħanallem l-università. Il-lingwaġġ tkun differenti. Ma nistax inqabbel il-lingwaġġ ta' eżempju ta' Matteo li qed jikteb l-Antiokjani għal San Juan li qed jikteb lill-filosofi ta' Efesu li kienu sofisti, ovvja li ħajkun iktar tqil. Palma nmaġna għandkom ukoll jekk ħadd titkellmu ma' professur tużaw lingwaġġ iktar dekorattiv. Mill-li qed titkellmu man-neputijiet tagħkom. Tajjeb, issa dan oriġine, tajjeb ingħidu, ħareġ b'daqsxejn proposta kontroversjali ħafna. U nixtieq anke niddiskutiha magħkom jekk ma jimpurtax. Dan joħroġ f'teorija li qabel ma sar l-univers kien hemm diġà id-divin u kien hemm diġà a number of spirits. Issa x'ġara? Meta nħalqet id-dinja, dawn l-ispirti li birdu minn Alla, li birdu mid-divin, xejn id-dinja nħalqet dawn saru demoni. Dawk l-ispirti li bqgħu neutrali jien ngħidu hekk, dawk saru l-bnedmin. Dawk l-ispirtu li bqgħu jaduraw lill-Alla u jaqduh fuq kollox, dawk saru l-anġli. Ma raġejja l-bomba issa. Kien hemm spiritu partikolari li he was created also by God, mhux minn dejjem. Li da baqa' litteralment perfection. Origine jgħid, dan kien ġi rewarded bil-logos. Ġifieri he became God. Ġifieri san origine, għal interessanti, l-iskola tal-Alexandra hija litteralment ma taqbilx mat-tagħlim tal-lum li inti għajlek isma' Alla u Kristu ma' tejn person. U din iġġieli ġani naħseb ħafna li da mhux jiena, mhux xiriki, mhux sajan qed jgħidha. Da litteralment san oriġine li kien qed ngħidulu suċċessur ta' San Mark, li kif tafu San Mark kien suċċessur ta' Pietru li l-kbir biex niftehmu. U da ħirġa' mill-iskola tal-Alexandra u tifqudiet nixikom tifmu biex aħna naraw kif l-ewwel insara mod speċjali araw x'idea differenti kellhom. X'din it-teoloġija din il-filosofija tat-Trinità eżempju, l-ewwel insara ma kellhomx. Anzi, ma kinux qegħdin jgħidu li Jesu ma kienx Alla, ta' tfunix ħażin, but he was a creation. He wasn't from the beginning, he became the logos. Mela, infatti, x'taħseb fuq għasur mal-lija, għandu dik? Mike, għawnek għana, xie għawnek għadu. Fatti, għalek qabbat tal-gumet jahra, għasur mal-lija. Jena, nara jena, ta' kollu diskors, bo' intess għadda, Origen. Origen, id-deċida li daw l-spirti minn fejġaba di. Jiena naħseb li hemm punt wieħed li kulħadd jimmissja. Jekk vera jeżisti Alla, jew dal-mutur, huwa crude violence. Mhuwiex tjubija, mhuwiex perfezzjoni, għax ftiwa l-perfezzjoni m'hemmx kreazzjoni. Anke fl-arti, jekk m'għandekx il-vjolenza, jekk m'għandekx kontrasti, m'għandekx xejn. Mela allura Alla awtomatikament huwa
il-violenza. Bella, aħna naduraw il-violenza. Jiena personalment meta naqra u nisma fuq ir-reliġjonijiet ma nsib imkien Alla twajjeb, jiena nsib ħafna diskors vojt. Per eżempju fil-Bibja, nirringrazzjaw l-Alla għax ħadin naħsib u nirringrazzjaw l-Alla. Meta Alla tara x'għamel, xi kienet jagħmel ħan ħu l-Bibja l-antika, ħlef qed ibissiq in-nies, ħlef isawwat, ħlef jisraq, ħlef ikeskes in-nies għall-ġenoċidji biex joqtlu l-għadewa tagħhom bit-tfal bl-annimali b'kollox. Mela allura jiena qed ngħid li dak li aħna l-bnedmin imsiken ngħidulhom jien, jemlu li huwa qed imexxi kollox. Huwa tiran, għar minn Hitler. Sawa? U l-bażi tagħha, il-bażi ta' kollox huwa l-vjolenza. Issa għandha l-każ ta' Kristu. Għax Kristu għalmenu Kristu li għajdunna li għajdunna bih. Għax kultant taħrab biċċa li miex dik il-Kristu li nafu aħna meta jgħid jiena ġejt fid-dinja biex inġellet il-missier mal-liben u jekk m'għandek xabla mur biħ il-mantar biex tixtri xabla u mbagħad ma nafx minn minnhom qallu isma' jien għandi tnej, u bulli qallu proset. Ġifieri dika ma tantx toqgħod mal-bqija tal-li nafu fuq Kristu ġifieri. Jekk Kristu huwa dak li naħsbu aħna twajjeb qaddis u li ġie biex imut għalina li jien anke f'dal-każ. Anka l-kas tal-fidwa, jinn nara l-ikbar oċċenità li jemlu fija n-nies. Għaliex, għax allura ikompli konferma li għalla laxqatijaw hija l-violenza. Li laxqatijaw hija li jara bniedem twajjeb jissawwa dak il-mod, jinqatel b'dak il-mod, għalfejn. Biex jieħu pjaċiru. Isma, tafu xaħat intiħu gost, jara xaħat tisir sibel biex jieħu pjaċir. X'ngħidu lu bniedem bħal dak normalment? Nisbagħha minn għandkom nixtieq. Min jieħu gost bil-batija ta' ħadd? Mażonist sewwa. Mela allura, dan Alla twajjeb, dan il-perfezzjoni, dan il-bidu ta' kollox. Fejjat. Issa, Kristu, jekk Kristu, ngħidu li Kristu kien dak li għall-muda li ma nemminix jien jiġifieri. X'inhi l-korrelazzjoni ma' missieru? Ġifieri da hu il-forsi li kemodu l-missieru. Jekk veru dak li kien jgħallem kien il-paċi, kien il-mħabba da, missieru ma kienx hekk. Jahwe, fil-fatt dal-aħħar anke l-Knisja ħarġet ċirkolari biex l-insara ma jsemmux Jahwe meta jaduraw il-Alla. Għax dak mhux Alla tagħna, minn allura min hu da Alla tagħna. U għandna 2000 sena ngħidu li Jahwe li aħna qed nibnu fuq it-Testament l-antik, mhux veru. Ma nistgħux nibnu fuq it-Testament l-antik, għax it-Testament l-antik huwa violenta, huwa violenti. Mela allura jekk m'hemmx konnessjoni bej il-missier u bej l-iben, jekk m'hemmx konnessjoni bej il-ġdid u l-antik, sawa, allura kollox jaqa'. Anke l-fatt tas-salvazzjoni, I mean come on, la qed nitkellmu fuq ċiviltajiet u hekk, dinja hija kif naqbad ngħid, hija ħaġa li jużaw għar-reliġjonijiet kollha. Li s-salvazzjoni, vera li jiġi hero, mhux tal-li religjoni, anke Hollywood. Jiena ngħidilha, il-Rambo syndrome. Li kollok il-Rambo li jaqla xeba jispiċċa kważi miet, u mbagħad jerġa' jqum u jsalva d-dinja. L-istess storja hija storja li ħobbu l-umanità. Ħawa fek sekonda. Sorry, ħalli dik risposta fuq li tgħid. Mela, tlimet, thank you, sur salvu mali argument vera tajjeb. Mela, li qed jgħidu s-sor Malija jefimni għandu raġun ħafna, ġifieri, li rridu nifhmu ja din, ewwel jiena meta tal-San Tumas t'Akwinu eżempju jew tal-Aristotele għamilta ċara u mhux qed jirreferi għal l-Alla Jahweh jew Alla ngħidulu tal-insara u kienet jgħid just di mover. Issa jekk hux enerġija, jekk hux space shuttle, jekk anke għatiju jista' jgħidlek isma' hemm xi ħaġa hemm battery. Issekkilk il-battri tajdilix Alla, tajdilix energizer, still there is a mover, fejn l-argument tiegħi mhuwiex li hekk hemm x'Alla jgħulha issa, just the mover. Issa għar-rigward tat-testament il-qadim, daw argument li anke tkellimt Marie kif fuqu għamilt il-podcast fuqu. Li rridu nifhmu hija din l-aġenda tal-lut. Il-lut rridu juru lil Alla bħala mħallef. Lil Alla bħala soldat,
lill-alla li jekk inti litteralment tiggrifu naqra ħaj jikkastigak. Għaliex huma kienu nies li dun f'modi huma jugħali ħadd. Kienu nies li dawn ma kellhomx art. Nies li dejjem kienu mafusin. Mela inti kif ħażhom poplu b'saħħtu minha bil-violenza with a negative attitude. Positive, you cannot use positive reinforcement. Allora biex inti n-nies iżommhom dejjem on edge, tittoħloq il dak il-alla l-alla jaħweħ. Li tajjeb ingħidu il-kelma jaħweħ laqas kienet l-alla tal-Lut. Imma kien alla tal-Mesopotami. Tajjeb, ġieli hawn min jgħid tal-Midjati wkoll li ġa intiret għand il-Lut. U biex għamluha ċara, mhux il-Lut kollha kienu jadulaw il-jaħweħ, għax kien hemm anke tan-North Kingdom li kienu jadulaw lill-Elohim. Biex għamluha ċara din. Ċir mhux jaħweħ biss. Imma hu x'inhu l-Elohim jew jaħweħ. It is very, very different minn mill-viżjoni tal-Kattoliċiżmu u żgur naqbel 100% Sur Malija. Ċiri għalhekk infatt kif qed jgħidu Sur Malija anke l-Knisja Kattolika llum. U malejna. Mela, ħawa fek sekonda. Jien naħseb il-problema ta' ħafna id-domanda tagħhom li jkunu din jagħmlu hija. Għaliex ma jarawx relation bej l-aspettu umani li kull bidem għandu, li għandu l-kompassjoni, għandu l-imħabba, għandu daw l-kwalitajiet zbiħġu fih. Allora hekk bniedem kapaċi jagħmilhom alla le, bil-kastig u bil-punishments. So dak l-argument jisom jarawx bażwi fejn jidħol alla, issa. Il-problema l-oħra li nara fejn il-misunderstood ta' ħafna nies biex jattakkaw minn dal-aspett it-tagħlim Kristjan. Tal-origins huwa illi sfortunatament il-filosofija tal-West hija either or magħna jew kontra tagħna. M'hemmx process in middle, m'hemmx bniedem twilet ma jaf xejn fuqgħod itulet arwi ngħidu aħna, imma mbagħad indimita hemm fajdek inti kemm min għandu simpara jgħidula. Illi dik ma tantx ittija lok il-Western filosofi illi tipo jew magħna jew kontrina, jew ħażin jew tajjeb, jew infern jew ġenna. M'hemmx proċess fejn bdem jista' jitgħallem l-iżbalji tiegħu. Eccetera, eccetera. Mentri minna ħal-oħra, Michael, forsi tixtieq tgħid xi ħaġa inti wkoll fuq dal-kuntest. L-Oriental Philosophy tgħallem naqa' kunċett totalment jisuna differenti fuq dal-proċess. Jħakkod sekonda ħabba dali. Illallu kemm għattu affarijiet. Le, waħda mill-ewwel noti li nixtieq nagħmel hija din semmejtu lil-san Origene. Dana jimma nafux ħafna xogħol tiegħu, però li nafu illi kien hemm tnejn, kien hemm u Origine u Plotinu. U dawn it-tnejn kienu jgħixu Lixandra u taż-żgħażagħ kienu fiskola illi kienet qed titmexxa minn Buddhist. Ġifieri dawna it-trawwim tagħhom kien f'din l-iskola. Il-Latini lil dan ir-raġel kienu jsejħulu Ammonius Saccas, imma ċans iżuma li dana kien jismu Sakyamuni, illi hija l-isem tal-familja tal-Budda. Dawna kienu Lixandra u Origene mbagħad spiċċa Kostantinopli, mentri Plotino spiċċa Ruma. Plotino qatt ma sar Kristjan, ma nafx Origene naħseb li sar Kristjan għax qed issejħu lu san. Infatti kien talment suċċessur ta' San Mark. Sewwa. Ġifieri, però il-punt huwa dan illi it-trawwim tagħhom dan kemm ta' Plotino u kemm ta' Origene kien trawwim pjuttost orientali. Mhux direttament mibni fuq il-kultura griega. Għalkemm Plotino mbagħad meta beda jikteb bil-Grek, ovvjament għax dik kienet dak kien l-sien kulturali ta' Ruma, ġifieri Rumani l-intellettwali kienu jikkomunikaw bil-Grek mhux bil-Latin. Però Plotino mbagħad il-diskors tiegħu sar id-diskors Kristjan. Jiġifieri
specialment il-mistiċi kristjani li ġew wara, ħafna minnhom kienu qed jużaw il-kliem illi fil-sermons tiegħu Plotino kien qed juża. Immu qatt ma kien kristjan. Dak huwa punt li rid nagħmel, jiġifieri b'xi mod jew ieħor hemm konnessjoni mal-Orjent. U hija konnessjoni stabbli ħafna għax Plotino żgur għall-inqas dejjem stqar illi rrid jgħallem dak li tgħallem fl-iskola Buddista fl-Ixandra. Kien bniedem ta' qalb kbira, kien bniedem rispettat immensament fid-dinja Rumana. Kien wieħed mill-ewwel nies li kien jieħu ħsieb it-tfal u rrid jara l-tfal ikollhom edukazzjoni u kultura, etc. etc. Dik hija waħda. It-tieni waħda, meta qed nitkellem fuq il-Bhagavad Gita, qed nitkellem fuq text illi b'differenza ta' text bħal ta' Sant Augustin, jew anke nazzarda ngħid b'differenza tal-Bibja, huwa test illi huwa epika. Din hija poeżija epika, sa x'tagħmel l-epika. L-epika toħloq ċiviltà. Allura fil-Mediterran aħna ħloqna ċiviltà wara l-oħra mibnija fuq żewġ attitudnijiet ġejjin minn żewġ kapitli żarżar ta' epika li ntilfet. L-epika ta' Omeru ma nafuwix. Però li baqalna minn dak ix-xogħol kbir Grik huma żewġ kapitli żgħar, waħda nsejħula l-Iliade u l-oħra nsejħula l-Odissea. Illi kif ngħid l-Iliade u l-Odissea x'taħsbu intom? Taħsbu fil-gwerra tal-Griegi ma' Troja u l-Odissea taħsbu fil-vjaġġ ta' Ulisse wara l-gwerra. Ix-xiprek, Kalipso, etc. dal-vjaġġ. Mela allura għandna qed nipprova ntikom sens ta' x'tagħmel l-epika. U s-sens li tagħmel huwa dan illi l-Iliade tatna l-attitudni fil-vant. Illi meta nħarsu lej l-ħajja inqisuha bħala struggle. Niġġieldu mal-ħajja. Din hija l-Iliade. Il-bażi ta' din l-attitudni illi inti tiffaċċja sitwazzjoni u trid tiġġieldilha, din hija l-attitudni l-Iliadeska, jekk iridu nsejħulha hekk. U tara illi fil-kulturi kollha fl-Ewropa speċjalment qiegħda hemm fil-qalba l-kultura l-Udija, l-kultura Islamika, l-kultura Kristjana, hemm dejjem din is-sens tal-struggle illi trid tiffaċċja l-ħajja, dan hu li tagħmel l-epika, għax l-epika ma taħdimx fuq l-aspett fiżiku tal-bniedem u lanqas kważi ma taħdem fuq l-aspett psikiku, psikoloġiku tal-bniedem, imma taħdem fuq aspett iżjed sofistikat mill-psikoloġija tal-bniedem. Illi jiena nħobb nsejħlu l-aspett kawżali. Ma nħobbx nuża l-kelma spirtu għax tant irbatna ideat strambi mal-kelma spirtu li m'għadix toġobni. L-aspett li l-hemm mill-psikoloġija. Mela għandna l-Iliade li qed tittina viżjoni tal-ħajja fejn irridu nitqabdu mal-ħajja. Mbagħad x'għandek? Għandek l-Odissea li ttik attitudni oħra. Meta tara li tqabit mal-ħajja ma jwaslek imkien ħlief għad-distruzzjoni u għal-sofferenza u għal-għalli, jiġifieri, grief, allura inti tidħol fi vjaġġ u nħarsu lejn il-ħajja fi vjaġġ u tiskopru anke jekk tħarsu lejkom infuskom bħala Maltin, bħala nies Ewropej jew bħala nies Mediterranji anke. Tiskopru li dawn huma żewġ attitudnijiet fundamentali. Jew inħarsu lej sitwazzjoni u rridu niġġieldu magħha, jew inħarsu lej sitwazzjoni u toffrilna vjaġġ, toffrilna mod ta' kif ngħaddu minn ħaġa għall-oħra.
daku li tagħmel l-epika. Issa il-maħa bħarata u partikolarment il-bħaga wadgita it-tina viżjoni ħarira differenti minn dawn it-tnejn. Il-vjaġġ u x'issejħilha bil-Malti struggle, taqbida, okay? It-tina attitudni ħarira hawnhekk għandna ġellied illi huwa trenjat biex jiġġieled imma li sfaxxa li għandu breakdown li ma jridx jiġġieled. U għandna moment speċjali ħafna, il-moment ta' appellazzjoni. Preċiż wara l-baga wadgita tibda gwerra mondjali f'dak l-erja tad-dinja. Allura għandna moment fejn dak li qed jinbidel, qed jisfaxxa, qed jinkiser il-ħin kollu, qabel ma jista' jiġri hekk hemm mument ta' skiet. U Krishna lill-Arġuna dak li joffrilu, joffrilu l-attitudni illi qabel ma tagħmel xi ħaġa minflok tillonċja fi ġlieda jew tillonċja fi vjaġġ tieqaf u tiskot. U f'dak is-skiet għandek iċ-ċans li tibda ssib sitwazzjoni jew li tibda tara is-sitwazzjoni f'dawl differenti. U hemmhekk jorbot ma' mument wieħed semmejna l-Alla tat-Testament il-qadim, veru kien Alla Stramb dak illi kemm il-Palestina u kemm l-Iżrael għadhom jissagrifikaw lilu l-Alla tal-vengeance. Tat-tpattija, ok? Il-Lut u l-Palestinjani għandhom l-istess Alla u għet jissagrifikaw l-lulidhom l-dak l-Alla tat-tpattija. Imma hemm moment straordinarju fil-Testament il-qadim fejn Mosè jiffaċċa dil-fairy tale skont ma jgħid Salvu, jiffaċċa din is-siġra li donna qed tinħaraq imma mhux qed tinħaraq, ok? Fejn hemm in-nar imma mhux qed. U jisma leħen, Mosè. U x'jgħidlu dal-leħen? Jgħidlu fittex is-slim u s-sib lili. U x'hekk, xi ħaġa hekk jgħidlu? Tafhom il-kliem eżatti? L-ewwel jgħidu jiena missier Abram, missier Isaac. Wara dakor. Fittex is-slim u s-sib lili. Fittex is-slim. U s-sib lili jgħidlu. U ħafna ma jifmuwiex di, jaħsbu li qed jgħidlu kun bravu u s-sib lili. Jew ipprattika t-tajjeb u s-sib lili. Le, Alla mhux qed jgħid hekk hemmhekk, Alla qed jgħid fittex is-slim u s-sib lili. U dak huwa messaġġ illi Krishna qed jagħti lill-Arġuna. Qed jgħidlu qabel ma tidħol f'din is-sitwazzjoni jeħtieġ illi taħkem xi ħaġa illi hija assoluta. U dak li hu assolut f'dak kollu li qed jinbidel il-ħin kollu huwa is-slim. Issa dak is-slim mhuwiex oġġettiv jew suġġettiv, imma huwa l-kawża ta' dak kollu li qed jinbidel. Mela fejn hemm il-bdil, fejn hemm it-transformazzjoni bil-fors illi jrid ikun hemm dak li ma jinbidilx qablu. Issa se jaħlu li trid. Imma jekk għandek ċirku, bil-fors, dak iċ-ċirku bil-fors irid ikollu ċentru. Dak iċ-ċentru trid isseħlu li trid. Issa dak iċ-ċirku huwa simbolu ta' dak li qed jinbidel il-ħin kollu. Imma jekk minn dak iċ-ċirku żgħir jew wiesa tasal biex taraf iċ-ċentru tiegħu. And indeed, jirnexxilek issib xi mod kif tieqaf f'dak iċ-ċentru, inti f'daqqa waħda ikollok aċċess mhux għaċ-ċirku li tlaqt minnu biex issib iċ-ċerku, biex issib iċ-ċentru, imma jkollok aċċess minn hemm għaċ-ċriki kollha li jeżistu fil-ħolqien. Jiġifieri ċ-ċirku huwa limitat. Jista' jwaslek għaċ-ċentru, imma jekk tasal fiċ-ċentru għandek aċċess għaċ-ċriki kollha fil-ħolqien. Mela dak iċ-ċentru huwa assolut. Assolut b'mod relattiv maċ-ċriki kollha li jistgħu jeżistu.
U dan huwa l-messaġġ naħseb jien li huwa importanti li lemmin Alla jew mhux Alla. Illi l-bniedem jista' jara fis-skiet f'dak kollu li qed jinbidel. Allora jien waqt li qed nitħaddet, nista' nisma' li n-nifsi nitħaddet, però nista' wkoll, okay, norbod dak kollu li qed ngħid ma' skiet profond. Illi bil-Malti għandna l-kelma perfetta għalih. Dak li hu li poġġina f'sikkitna. Jekk jien inkun f'sikkitni, jekk jien inkun fis-skiet tiegħi n-nifsi, jiġifieri, dak li ngħid se ngħidu bis-sens. Għax se ngħidu minn dak iċ-ċentru. Krishna qed jipprova l-Bhagavad Gita huwa test li trid tgħix bih biex tibda tobrox ftit il-surface tiegħu. Però Krishna qed jipprova juri lill-Arġuna li huwa aħna kif naslu miċ-ċirkonferenza ta' ċriki tagħna, xuħut miċ-ċriki tagħna huma wiesa, xuħut miċ-ċriki tagħna huma ddojoq ħafna. Okay? Imma weder huwa wiesa jew dejja, kull ċirku għandu l-istess ċentru. Unħobb nara b'dak il-mod jien ngħid li salvu. Għandu l-wire, mona. L-ewwel naħseb għad ħafna affarijiet, ħafna argumenti u spiċċaw għaddew fuq l-irjus, ġibien. U issa ħan nipprova nittakilja wieħed wara li. Pereżempju, inti semmejt l-ewwel li Oregon kien dixxiplu ta' San Mark. San Mark li kiteb, San Mark ma kiteb ebda Vanġelu. Għad dixxiplu tiegħu li kitbu. U kien l-orali biss. San Mark, la San Juan, la San Luca. Daw ħadd minnhom ma kiteb xejn, daw huma kollha pseudonimi. Ma nafux min kitibhom. San Luca iva. Le, ma nafux. Iva, infatti nafu għax hu stess jgħid jiena Luca qed nikteb. U mill-arkeoloġija u mill-carbon dating u anke mill-istil ta' handwriting u anke mill-istil ta' grammatika, ortografija, naraw li d-dokumenti li anke kiteb f'Efes u jaqblu anke, għax se ninsiex kien tabib. Jiena din l-ewwel waħda, l-ewwel darba qed nisma'. Jiena smajt ħafna. Smajt ħafna fuq l-argument. Li aħna l-Vanġeli, dak li għandhom l-Vanġeli, u ma kollha pseudonimi. Attualment ma nafux min kitibhom. Mela, jiena fatti speċjalizzat fuq Mark l-iktar, x'għidek xarrotont. Mela, biex nifmu l-Evanġeli jisalfu għal kulħadd qed ngħid, hija din. L-Evanġeli nkitbu hekk. Ta' inti għandek l-ewwel orali. Da għandek il-Mark sema minnant Pietru xamil Ġesu Kristu allegatament. Da mar li xandra u beda jwassal lid-dixxiplu tiegħu. Sajan il-profs għan fil-għodu għal ħan ikteb. Ma kienx l-ewwel wieħed, tux hekk Mark le. San Mark huwa l-ewwel kien hemm diġà San Matteo li kiteb xi dialogi u ma dik semmija papija żbiss. U m'għandniex prova per se li kien jeżisti dan id-dokument għaliex isemmih wieħed biss. U kif taf inti jekk inti għandek dokument wieħed biss, it's not daqshekk baqab tabbaża fuq u inti jekk inti għandek dokument wieħed biss li għajlek ix-xemx blu. Ħatoqgħod fuq qed ikollok ħafna provi. Jiġri San Mark illum ngħidu li kien l-ewwel wieħed 60 wara Kristu. Tajjeb, beda, se jkelli x-xortina raħ San Mark propja, għastudjajdu sew bid-dettall. Issa, San Mark ma nafu biċċert li ma kitibxu, ġieni sajdikom jim stess, rajtu bajnejja San Mark, li anke kien titagħmel bil-lenti tinduna li anke l-handwritings differenti, anke l-Ebrajk huwa, anke l-Grik huwa differenti. Mela, anke l-Grik huwa differenti, ġieni inti l-Grik u bid-dialetti differenti. San Matteo l-istess, li San Matteo naraw Grik ta' Efesu, Grik ta' Antiochia, saħan sitra Grik li kien jintuża anke fl-Etjopja. Ġifieri naqra, San Juan għar, għax San Juan letteralment miktub minn different philosophers. Infatti San Juan, anke jekk tidħol fil-website tal-Vatikan, jagħmel lek ċara li għandha korrespondenza bejn San Irineu u San Eusebio, li da jgħidlu isma' hekk jisu bil-Malti kollu kirxa miegħu.
Iltqajt ma' Policarpu. Policarpu kien disċiplu ta' Ġwanni. U qalli ħallik, ma nistax indum miegħek imparla miegħek, għax irid imur inkompli l-Vanġelu. Ġifieri da għandek x'issi tidu iktar, għandek il-Policarpu. Papijas li kien wieħed mill-Santi Padri tal-bidu, jgħidlek ukoll tajjeb li kien hemm wieħed Aristone li kompla l-Vanġelu tiegħu. Tajjeb, San Injazzju ukoll kien wieħed mill-kitba tal-Vanġelu. San Ġwan meta nkiteb il-Vanġelu tiegħu kien ilu mejjet taħt it-trab. Eżguru, ovvju. Jew kien mejjet, jew kien qiegħed hemm kwit-kwit Patmos. U kif u għajdu li di jissa, di anke l-knisa tajdu taġ verdi, anke Fader Martin. Ma jissa ti għajdu għom dal-għafu. Il-lum, f-salvu, il-lum għagrazzja tal-la, jina jafuni, jina progressiv ħafna. Ġvini għati jorgu progressiv. Il-lum anke l-fakulta teologija, ma stibx l-fakulta li tkun progressiva, għalek ċertu denominazzjoni jtinsara, mux għan semmi min, jattakkawna, specialment. L-unika zawx teologu, professuri li ġeħraċċettaw l-istadina. Ċiri, għax maħat ma jrid jiġi. Iva, xek il-problema fil-fatt għatwa. Għattifim li ċiri, il-problema, biex nammela ċara, għalli naqbess naqal kattoliċi u kol. Il-problema tagħna il-kattoliċi u teologi kattoliċi u l-assisin, ija li mux għax ma jridu xieġu, għax progressivi għaw miktar minni, li ħana għala u jina xbajt naqla tajjir u anke dead threats minn ċertu denominazzjonijiet insara oħra, li mux għan semmi min. Ma sebba tajjeb, Issa, għed nħu għost s-semmedi, għallora għenti, li talla, għax inti temmen, temmen falla. Fej edha, fej tara, imkien ma tara, meta li talli għendek, bżonnu ma s-sebux, assolutament. Għaxina billi najdu, għax l-urd kien għawijed, kien bil-krozzi, kollu s-sew. Ma allora meta vera mbżon problema, meta isir terremot. U jmutu l-elu. Għalek, namlu għatta ringrazzjament għax inad naħaj, biex nġi nitnejk mill-oħrajn. Għalek, għaw għafek naħaj. Imma mux għattara li kollox u għalba, ismani, this is my point. Alla huwa l-egoizmu tal-bniedem, għajdu li tridu, jina hija alla huwa riflessjoni tal-izmu. U għalek alla huwa violenza. Għalek, huwa violenza. Għalek, għajem argument, daħaj oġbuk, ħafna. Id-dokument Gaudium et spes, Iva. Gaudium et spes jgħidlek li fix-xewqa tal-bniedem dejjem hemm alla. Għax dejjem għabadlek ma' neolitiċi tal-Malta ironikament, jgħidlek anke daw il-neolitiċi li kienu literalment primitives, daw waslu li hemm alla. Eħe, però tittifhem waħda. Eħe. Kien mara. Mhux kollha. Kien mara. Kellu ħafna mallat, kellhom ħafna allat. Kien mara. L-ewwel allat kienu nisa. Lema, m'hemmx differenza mhux marni majjor. Lo sa tagħmel differenza. Lejn tagħmel differenza. L-allat neolitiċi għamlu sens. Għax l-allat neolitiċi huma l-fertilità. Ekku. X'ċara, fiżu li l-bronz sewwa, meta l-bniedem sar beda jagħmel il-bliet, kellux jiddefendi. Wieħed minnhom huwa jaħwe. Jaħwe x'inhu? Jaħwe u għalla tal-gwerra. Ekku, għadna sissa, għadna sissa u nisaqqas jinduna. Mela, mela. Għadna najdulu, mule għalla tal-eserċiti. Fil-verità. Mela allura li mħabba u dil-paroli kollu li nsemmu. Fejnu? Ekku, nisportana għek, fil-verità li għet jgħajt s-sur salvu, naqbel 100%. Jaħweħ, għadu attentiti, għalli ma anka, għalli ma l-Kisa Kattolika jaħweħ għacċti tal-em biex għandu għacċar. Qabel mi jena ħseb. Imma dima nifhimix jiena. Issa, ħan nispjega. Issa faqqa waħda tnajdu, Mr. Ġesù, m'għandux x'aqsam ta'. Ġesù, mela allura x'in il-konnessjoni? Jiena dal-aħħar kont qed nisma' ma nafx qatt smajt bih Mario Bellino. So, mela qed jgħid, li jasal żmien meta l-Knisja tispiċċa tiċħad it-Testament l-antik. Għax it's untenable. Mela, jimporta antikbazzjoni b'salbu, sikont naf li ġejjenti. Marja Santa, ħan, għafej mort, weder mort, mela, għalek importanti il-raġuni, salvu, ċvellum il-knisa ta' mela ċara, jekk minti xatuża il-raġuni, ħatu għattajt li għalla iġalek, it-tralmet mur muħtok, vera? Ekku, issa, ħan importanti għalalkom din, għarax għal, il-Papa Paolo VI, billi għalla fl-iskrittura mqazza tkellem permezz ta' bniedem u bikliem il-bnedmin, min ifisser l-iskrittura mqazza biex jifhem sew dak li għalla jrid jarrafna, għandu jfittex b'attenzjoni, tara Pawlu għaw salvu, x'fehmu jfissru l-kittieba sagri u x'oġbu jarrafhom biex insibu l-intenzjoni tal-kittieba sagri għara ġejja salvu. Għandna nagħtu każ il-forom letterari.
għaliex il-verità titqiet quddiemna u laqqas nindunaw. Irridu naraw jekk mhi storja u profezija, jekk mhi allegorija jew etika. Mela jeħtieġ ninterpretu s-sens lill-kittieb sagru jrid ifisser ċirkustanzi determinati skont il-kondizzjoni taż-żmien u l-kultura tiegħu, il-forom letterali li kienu jintużaw dak iż-żmien, u xi jrid jgħid eżatt il-kittieb sagru u l-manjieri li kellu. Iba ma allura skuża tanti qed tgħidli li dan waqt arbitrarju li ma nistax nifhem kif parti kbira tal-umanità timxi fuqu. Jena per eżempju nsemmi dak il-Korani oħra. Għana jillek, jena xiddu waħda mill-irrit il-Korani. Waħda, le, ma tidħol fija, għana jillek għalix. Le, jena personali. Għana jillek għalix. Mhix espert, għalix għadna jillek. Jena naħseb, l-ikbar problema hija il-monotheistic religions. Li wara kollox huma tlieta ħarġin l-istess ħaġa. Minn Abraham. M'hemmx differenz. Kollha jgħidu l-istess ħaġa, għamin kollha l-istess ħaġa, għamlu vendetta minn mhux wara kontra tagħna u dan affett. Jiena naħseb tal-Indja tagħmel iktar sens għax monoteisti. Politeisti. Politeisti, sorry, politeisti. U għalhekk ir-reliġjon anke qabel il-pagana kienet tagħmel sens, għax kienet reliġjon politeista u umana. Meta kienu qegħdin jitkellmu il-politeisti, dejjem qed jitkellmu fuq il-kundizzjoni umana jirrelataw mal-bnedmin. Meta ħalla għandna l-monoteiżmu, daqqa waħda ma bqajniex demokrazija, sirna dittatorjat. Jo tagħmel kien ngħid jien, jo ħanxarlek rasek. Illum xorti tajba l-insara bis-saħħa tal-Luminiżmu u tal-Rivoluzzjoni Franċiża ma dinix kif konna qabel joqilna ħarqu n-nies fil-pjazzett. Il-problema li pereżempju għandek l-Islam għadu hekk sal-lumu. Għandhom il-ġihad, inti semmejt tal-ewwel, il-ġihad li hija l-istess ħaġa, the struggle. Kont qed ngħid l-Eastern, pereżempju, u r-Rumani li kellhom tajjeb kien li kienu reliġjonijiet politeistiċi. Li kienu relatati mal-bniedem, veri, jien naħseb li huma l-eredi tal-allat l-antiki li kienu nisa. Sewwa, li ġara li l-allat irġiel tal-gwerra ta' żmien il-bronz, ġifieri meta il-bniedem beda jagħmel il-gwerra blikra ġifieri għax kellu l-proprjetà f'daqqa waħda x'qabel ma kienx hemm proprjetà ma kellekx għalfejn, sewwa. U r-raġel tu cover mil-mara, sawwa, allora bat sirna xlaqna l-allat violenti. U għadna mbatu minna, sal-lum, jena najdu li għalla wieħed, hija l-ikbar disastru li ħolo il-bniedem. Kieku għadna politeisti bħal indjani jew bħal ma kienu r-Rumani, u ċibiltajt l-oħrajn ta' qabel, Ruma stajt tadura lill-bintrit. Ma kellek problema ta' xejn. Għax ir-Rumani ħadu għakonta l-insara. Għax l-insara għallu leta, dak kollu mbarazz sara biss tajjeb. Għamux bil-forza għalek għumlu bħal meta jġu ħabtulek mal-bib tal-ġehova. Għedlek għax inti da biss tajjeb. U jena naħseb li jekk id-dur id-dur id-dur. Jekk qed nitkellmu fuq x'ismu ġifieri. Jiena nħoss li n-natura hija violenza. Jiena nqabbilha ħafna ma' kaldarun qed ibaqbaq. Sewwa, daqqa tiġi bniedem, daqqa tiġi siġra, daqqa, ma nafx xi qed ifhem il-kulċer. Daqqa galassja, daqqa, imma l-bażi ta' kollox huwa l-violenza. Jiġifieri dan jmur eżattament bil-maqlub ta' dak li fil-fatt naħsbu, mhux nemlu dak li naħsbu. Jiġifieri r-reliġjonijiet il-bażi tagħhom kollha huma il-violenza. Anyway. Grazie. Skużani għax vera ma nisimgħux minn hawn. Li ta' iktar waħda li għandu żmien hawnhekk ta' hi
jina nsib li min li min wek minu ma jemmiġ bdak u ma jemmiġ bdak biex għatnajt għalla u muġalla jiriti kollok xaħġa u dimek għarrajt li taħseb li jem xaħat għati l-lidja il-mutur għati l-mutur, iva għalix jina ġifiri inti tkellem kem trit kolħat jajtijaw u naqbel ma kolħat ġifiri ma importax imma jina għandi l-opinjoni tijaj li jem xaħat jina per eżempju mara wahdi okay? Insuq wahdi nkun kullim kien wahdi but I feel I have somebody with me why not? I am so happy, I am so... Ma nitlifx rasi għax tlift il-raġel. Min flok u għandi l-xaħat, I feel, li jem xaħat għet jħossibi. Ijem t-mijaj, għet jimxi mijaj. U jina kalma. Jina. Ma għandix dik il-rabja ġafija liġ, dik il-rabja u dik dakil... You know, you have to... Għalek jina min l-argument li... Dejta suntu ma staqwin, ġveri, anke l-Knisja stess, biex tamela ċara, miex għet obbliga klienti ta' dura l-alla tal-Bibja, it's just telling you, isma, there is the beginning. Issa spiegaħ kif trid il-beginning, exactly. Li għet jimexxi l-mutur, kif spiegaħ Riki li għet jistartja, fimt, ġveri? Jira, way back, skużani, ta' permettili naqra, permettili naqra. Jina ta' kont għadni ħafna żgħira, way back. U kelli għateja, waħda mi, waħda ħabiba tijaj, fer. Għateja kienet, ma temmen bxej. Najdlek li tal-limt minna jena, tal-limt ħafna minna. Imma, she has her way, I have mine. That's all. That's all I have to say. Thank you. Kompliċ ħagġa, Michael. Yeah, t-kompletaj dilna fuq, xismu? Ma naħsib li qed tinstema. All right, Mike. Okay. Mela, kollha tiddiskutu Mike jiena inti. Il-ktieb kemm għandu. Okay. Dan it-text ġim qiegħed f'kitba, jiġifieri inkiteb xi 3,500 sena qabel Kristu. Però kien trażmess oralment ħafna qabel. It-tradizzjoni tajt eluf ta' snin qabel. Jiġifieri hawnhekk qed nitkellmu fuq tekst li huwa qadim ħafna antik. Mhuwiex għax min dan it-tekst ħarġu ħafna filosofiji differenti u ħarġu ħafna reliġjonijiet differenti. L-interpretazzjoni ta' daw it-testi u din li bdejt nipprova ngħid qabel, illi meta għandek epika u hawnhekk għandna epika illi naħseb fl-unika kultura tad-dinja l-epika li għandna hawnhekk hija sħiħa. Mhux bħal l-Odissea u l-Iliade li huma kapitli minn xi ħaġa ikbar illi ntilfet, hawnhekk għandna l-epika kollha jisimha Maha Bharata. Maha tfisser great, kbir, u Bharata tfisser id-dawl tax-xemx. Mela għandna l-epika kollha, ġifieri għandna l-100,000 vers. U l-Bhagavad Gita huwa kapitlu f'dik l-epika. Mela allura hawnhekk qed nitkellmu fuq forza letterarja li hija straordinarja u l-kultura sanskrita m'għandix din l-epika biss, qabilha iżjed qadima minna hemm epika oħra just ħarira iżgħar minn di, mhux 100,000 imma 80,000 vers li jisimha r-Ramayana. Ir-Ramayana. U dawn huma l-iktar testi qodma li għandna fi kwalunkwe letteratura dinjija. Allora pereżempju fil-Mahabharata issib affarijiet straordinarji li huma ovvjament metaforiċi. Pereżempju issib rakkont
xajdullu l-flad bil-Malti tal tad-dulluvju universali. Issib rakkont tad-dulluvju universali fil-Mahabharata. U rakkont tad-dulluvju universali ovvjament hemmhekk ma jitkellimx fuq Noa, ma jitkellem fuq l-arka. Jitkellem fuq Saċċ illi bena arka. Jitkellem fuq l-assolut illi ġi fil-forma ta' ħuta. Jiġifieri biex isalva l-arka. U għandek dawn il-viżjonijiet li mbagħad tibda ssibhom iżjed tard f'kulturi oħrajn illi b'xi mod jew ieħor qed jitħattu bl-istess lingwaġġ. Ovvjament dan huwa lingwaġġ metaforiku. Jiġifieri għax din irridu noqogħdu ftit attenti dwar. Jista' jkun kienu minn ċiviltà li ntilfu m'għadhomx ma kenux. Skużi? Yes. Dak li jiġri, iva dak li jiġri. Jista' jkun li ġraw, yes. Donna? Ma nafx. Jista jkun, ma nafx. Fil-Mesopotamija, Iva? Madwar xiex. Iva, dik il-Mahabharata. Iva. Dik fil-Mahabharata. Le, hemm livell li jista' jkun fattwali. Le, ħanajdlek xi metaforiku, hemm livell fattwali. Imma mbagħad dak il-livell fattwali li qed jirrakkonta dak li qed jiġri. Stenna, tieni ċans. Iva, ma hemm livell li jista' jkun fattwali, jiġifieri li qed jieħu dak li qed jiġri. Il-kelma jiġri tfisser dak li qed jinbidel il-ħin kollu. Imma mbagħad issir epika meta it-tradizzjoni, il-kultura, dak li qed jiġri tfittex fih dak li huwa lil hemm minn dak li qed jiġri. Hemmhekk issir epiku il-sitwazzjoni, jiġifieri aħna nistgħu nieħdu dis-sitwazzjoni hawnhekk fejn għandna nies b'idea differenti u dak huwa li qed jiġri. Appena aħna nibdew infittxu f'dak li qed jiġri xi ħaġa li ma tiġrix, xi ħaġa li hija każwali jew kawżali, xi ħaġa li ma tinbidilx, allura qed ngħaddu minn dak li huwa fattwali biex nisiltu xi ħaġa li hija lil hemm minn dak li huwa fattwali. U dak huwa dak li jagħmel, skużi, huwa dak li jagħmel l-epika, għax imbagħad hija huwa dak il-messaġġ li jibda joħloq ċiviltà. Il-messaġġ, jiġifieri ja nieħdu epika li jeżjed qrib tagħna, l-Odissea. Jekk l-Odissea ġraċ jew le, jista' jkun li partijiet minna ġraw, ovvjament, illi kien hemm il-gwerra ta' Trojja, nafu li ġrat, nafu li kien hemm il-Griegi marru hemm mbagħad nafu li kien hemm l-Issa. Dawn huma affarijiet li ġraw, imma li huwa importanti fil-Odissea mhuwiex semmaj dawn il-fatti, imma huma l-affarijiet l-oħra illi qed jintima. Per eżempju, jekk tibda taqra l-Odissea bħala Ulisse illi jirrappreżenta ir-raġuni tal-bniedem jew il-cunning tal-bniedem, il-cunning kien makakk Ulisse, ir-raġuni hija makakka, u għandek Penelope illi qed tirrappreżenta dak li tħoss, dak li ħoss il-bniedem. U għandek separazzjoni ta' dawn it-tnejn, jiġifieri dak li naħseb u dak li nħoss huma distinti. Qabel ma jiġu flimkien daw, m'hemmx il-jien sħiħ, m'hemmx il-jien innifsi, mela f'daqgħa waħda inti dik l-istorja minn storja li tista' tkun fattwali, ovvjament, se ssir xi ħaġa oħra illi ser tipprova tallimni xi ħaġa dwar
كيف نجيب روحي في الدنيا اجفيري اللي يكينا نبلكا داك اللي نحسب ما داك اللي نحس ونجيبهم في المكين ينسى نكون بنيدا مهيار امك السيريبكا من الفات قديت قال شهاجة اللي يزيت لابكا ميش نقاس باورفول لابكا هي ازيت ستانا من الفاتي ديك اللي مش هتنفمو الريدو نفمو هديك عش لابكا هي استراتا إسا ديك الاستراتيوني ابستراكت تفسر اللي انتي من داك اللي قد يجري اتسلت الكاو كازو كازواليتي تاعو اتسلت داك اللي هو صحيح كاوزالي يس غراتسي اوكي متى تملك انت اتوهلو موت تاعي اللي يستاي ينفرش في تشفلتا اتوفري للبنيدم ميتودو اللي بيرميتس تاعو او يستا يفيورشي او يهلو تشفلتا الو دائما السيب الماها بهارتا بها قوات جيتا شي تريد مني عندي شي تريد تكون تاف شي ينالي per esempio هفنا يقضي الدسكوتو għax reincarnazzjoni u ħafna idea. I mean, fajnejja, per eżempju, fajnejja, hija iżjed stramp li jkun hemm resurrezzjoni mill-li jkun hemm reincarnazzjoni. Għalija iżjed stramp għalli xi ħadd mejjed iqum mill-mewt milli xi ħadd imut u jarġa' jitwieled u jarġa' jmut u jarġa' jitwieled. Dik donna xi ħaġa li nara kullum kien madwari. il-caterpillar jisir farfett unbat imut u jarġa' jitwieled caterpillar ieħor u jarġa' jisir farfett. Jiġifieri xi trid I mean marriċ le m'għandix l-abtit iżjed f'din il-parti ta' ħajti illi niddeċiedi jekk dawn huma u mhix affarijiet storiċi jew le, għax jiena li rrid naf huwa kif minn dak iċ-ċirku se nasal għal dak iċ-ċentru, dak li interessani jien. Le marriċ. Ma jridux imma x'qed tifhem int marriċ. Marriċ inkun naf hekk kienx hemm Le, marriċ inkun naf dwar dak li jiġri. Marriċ inkun naf dwar il-kawza ta' dak li jiġri. Illi effettivament mhuwiex dak li jiġri imma huwa xi ħaġa oħra. Dik irrid inkun nafha u rrid inkun nafha bis-serjetà. Jiġifieri jiena għalija jekk kien hemm l-arka ta' Noè jew le. Ja fan, ja gost. Għax jiena li importanti hi ħanis le jiena. Skużi. Le, trut. Ħanajdi. Le. Iva. Il-fatti le Eva le mhux irrelevanti le mhux irrelevanti imma mhuwiex assolutament ħanajdlek Iva. Ara, kull fejn. Issa. Issa.
Iva, din hija, inti salvu. Huwa ovvju. Huwa ovvju illi fl-ambjent li qed jiġri fid-dinja, fid-dinja tal-bniedem, huwa ovvju li hemm il-vjolenza, u hija vjolenza straordinarja. Imma l-bniedem, imma u dak huwa Iva, skużi. Le, stenna ftit. Aw min jissagrifika għal-violenza, eħe. Imma mhux bil-fors kulħadd irida dik il-violenza. Imma inti qed titkellem fuq innum. Le, stenna ftit. So, imma dak huwa dawn huma l-fatti. Issa, eħe. Minn din il-violenza, mhux minn din il-violenza, mhux ovvja. Bil-violenza. Le, mhux bil-fors. Salv. Ħanajdi. Salv. Issa nitkellem jien. Lafxet tejti. Le, lafxet tejti ti. Issa. Le, nafxetti. Le, tinna għalċas. Ħanet l-zaqxie fl-argument. Issa nitkellem jena. Kompli. Mela, Justin. Mill-aspet ta' jena xtaqt nistaqsik domanda li tikkonċerna li tjejt salvu wkoll. Għalfej ġi Kristu u s-salla pawek fid-dinja u jekk jeżistu pjanet oħra jrid jerġa' jirrepeti l-istess ħaġa. Jiġifieri. Domanda li biex nibgħu. L-ewwel net, nixtieq wieġeb naqal salvu biex tħawwatni salva hawnhekk liri. Le, ħawwatni vera. Mela inti konfrontajt lill-professur għaliex qatlu jekk hix realtà jew allegorija, jien ovvjament naqbel ma' professur li allegorija. Ma ma tarax, forsi jisewi ġibli xaħat tiħor, li dawn li ċertu epiċi li anke nsibuħon fil-Mesopotamja li mbagħad intirtu fil-panniħdu eżempju Emuna Elix, Gilgamesh, ta' Belukajin biex niftehu. Ma ma tarax li mbagħad jekk inti ħad ħodhom bħala fatti, ħadd mur kontra xjenza? Għaliex le, ma ħan nispjegalek, tieni ċans, please. Mela jekk inti ħan nieħdu l-Mesopotamja, le stena, jekk inti għandek tal-Mesopotamja, nieħdu ta' Emuna Elix. Jandak iġlieda bej Marduk u Tiamat li mbagħad ħarġet minn ta' Adam u Eva. Inti allura qed tmur kontra il-Big Bang Theory eżempju. Mela qed tmur kontra x-xjenza, si nafek lilek li inti x-xjenza ħobba. Dik il-punt. X'min qed tgħid li Marduk u Tiamat eżempju eżistew vera? Ma mhux qed tmur kontra mbagħad ix-xjenza. Hekk tiġi. Meħuda direttament mill-Mesopotamja. Ma din sibuha kollu, din sibuha f'ħafna reliġjonijiet l-istess ħaġa, sar. Mela. Lem, ġust osservazzjoni żgħira bħal meta semmejna ta' Marduk u Tiamat. Marduk u Tiamat li kienu bħala prekorsuri biex inħoloq it-testment ta' antik kontrajt il-podcast li kont għamiltu l-aħħar darba. Issa dak inħoloq il-testment l-antik u kien hemm dik il-żewġ fazzjonijiet bej il-Kingdom ta' fuq u Kingdom t'isfel li mbagħad saret qisha agreement politiku. Nżommu naqra jernot fuq għadik sabiex inħoloq l-iskrittura tal-da. Il politiku sar għax ta' North Kingdom ġew darhom mal-ħajt biex għamlu kollox. Qasridu huma kien hemm min ħarab lejn l-Armenja għax ma rridx affarijiet mas-South Kingdom.
U South Kingdom għal-għajnijom, għal-għajn nisaw naqla il-problemi li għanna bejnietna, għun il-għawkom. Tveri, għassa jibliet s-sammija u kol. Issa, dakka permet stadan inħolo il-testment l-antik sew. Pentateuku bis. Pentateuku. Li osservajt jiena u kol, ovvjament, I stand to be corrected. Illi kważi kważi ġara xaġa simili biex maħiċ l-istess ħaġa, meta kellek the Council of Nicaea, kellek l-element pagan. 100% L-element kristjan mbagħad sar kompromess bej daw iż-żewġ fazzjonijiet biex inħolqot il-Bibja. 100% Ġifieri jiena li osservajt li dejjem ħan nikkonsidra fuq l-Abrahamic faith, mbagħad ukoll induru ħabba rigward il-professur ukoll, ta' ġifieri fuq kwestjoni ta' iċ-ċirkru, il-punt u l-violenza jew chaos. Mel inti għandek l-status quo fl-Abrahamic faith, mela kellek Adam u Eva, eċetra, f'daqqa waħda pum kellek punt hemm se jħullu ruħ ċifru ħafna l-każ. Illi kissirlek l-status quo. U bdiet xaġa differenti. Komplejna fit-testment l-antik, jiena qed ninnota patterns biss, ta' jiġifieri, m'iniex qiegħed niġġudika u xi again I stand to be corrected. Qed nimxu iktar il-qudiem u wasalna fil-punt tal-Bibja għandna il-Ġesu li kien element ieħor li kiser dak l-status quo. Issa hawnhekk ovvjament hija osservazzjoni però ma esplorajtiex il-reliġjon Musulmana jiena. Kellek il-kontinwazzjoni tal-Kristjaneżmu u mbagħad kellek punt ieħor li kien. Muhammad li raġa kisir lak l-status quo li huwa religjon l-iktar waħda żgħira naħseb mill-Abrahamic faith. Modu attenti naqra wkoll għal kulħaddin li l-Islam m'għandix naqra tlabilha u li ħaġruni hawn xi ħaġa. L-Islam ta' Muhammad huwa totalment differenti mill-Islam ta' li nafu llum. Ġieri inti meta Muhammad għallem, strictly speaking, u għallem Kristjaneżmu. Jifiri huwa tfal tiegħu li mbagħad bil-ġiliet ħarġu x-xiti s-sunni. Jifieri għadu attent, jifieri ħanqabżu naqal Muhammad hawnhekk. Jifieri Muhammad m'għallimx l-Islam kif nifhmu aħna, hija pjuttost a progressive modern Christianity. Tajjeb, li wkoll jekk kont qed ninnota li semmejtha inti ħabba Thomas Aquinas u anke cause and effect. Cause għandek xi ħaġa bum li ġabet effett għal xi ħaġa oħra. Issa rigward hemm il- aggression, chaos u ma dualità għandek biex ikollok il-chaos irrid ikollok l-ordni biex għandek it-tajab għandek il-ħażin dawk iż-żewġ. Sa mbagħad jiena għadu li permezz tal-affarijiet li jiġru bejnithom tinħoloq xi ħaġa ġdida. Jekk mhux se jerżball ma sprolartix ħafna il-naħa tal-Bhagavad Gita. Però għandek il-Shiva. Shiva. Issa inti permezz tad-distruzzjoni hija tagħtilok għall-kreazzjoni meta ngħidu aħna kulħadd hawnhekk eventwalment ħajmut. Il-distruzzjoni tagħna fiżika li mbagħad ħa tagħti forsi nourishment lill-art li mbagħad tkompli tirrinkarna kif qed ben tajjeb inti. Issa meta semmejt dik il-ħaġa li ma tinbidilx li aħna kważi kważi dejjem you cannot step in the same river twice, eċetera, eċetera, eċetera. Inkun qiegħed ngħid sewwa forsi ma dejjem mistoqsija ta' ġbir. Illi dak li ma jinbidilx huwa l-etim, ġifieri l-etim huwa l-vejikolu li jagħti espressjoni ta' aħna x'edin hawnhekk. Filosofija xini, li mbagħad id-distruzzjoni ta' dak li qiegħed iġor, telaq però xorta għandek dak l-element li huwa immortali bħal l-atoma. Jew l-energy cannot be created nor destroyed, eċetera, just in biċċa ta' xogħol. Ħaġa żgħira oħra. Meta semmejt iċ-ċirku u l-punt inti. Jiena ċentru. Dak għabbinajtu ħafna ma' Circum Punk tiena, ma' nafx hekk. Circum Punk li għandek il-punt iċ-ċirkum bad tinħoloq il-flower of life, seed of life. Oret, daw l-affarijiet jiġifieri apparti li hemm teoriji fuqhom narahom ukoll b'mod xjentifiku wkoll fin-natura. Hemm ċertu patterns li jgħidulhom is-sacred geometry, fakkartni fiha ta' jiġifieri inti. Li naraw rilevanti ħafna wkoll shells fil-pattern tan-natura, eċetera, li dawn il-patterns mbagħad eventwalment. Jajdu l-om divini, għassar. Symmetrics u koll. Għandek dak l-element u koll, eżat, proset. Is-sinti qabel kienu, meta jibnu l-katedrali, kienu jkejlu bil-kupidu. Dejjem forzi, issa inti qed tuża proporzjonijiet umani li ġew mid-divin, għaliex aħna qegħdin noperaw fid-divin, bl-ebda alla l-istess kif jgħid Thomas Aquinas, mela inti tuża minn hawn sew hekk għall-argument bħala one cupid, eċetera. Dak il-kejl kienu jibnu l-katedrali, kienu jibnu t-tempi, kienu jibda, allura automatikament il-bnidem jista' jikkonnektja ma' xi ħaġa li tintuża bħala stepping stone għad-divin. Għalhekk meta nħarsu lejn Notre Dame, pereżempju, it's breathtaking, mbagħad meta tara xi blokka barumbara li għandna hawnhekk illum il-ġurnata tgħid il-Marejja żġar estrax kollox ġi literalment ones u zeros. M'għandekx dak l-element
spirituali ħajja suq jew ngħidu la tin fija. Din hija differenza bejn il-barumbar li qed titkellem fuqhom u l-Belt Valletta pereżempju. Timxi il-Belt Valletta hija belt mibnija fuq ċerti proporzjonijiet li ġew żviluppati biex il-bniedem iħossu Konnessi bniedem. Mentri jekk tara per eżempju arkitettura faxxista jekk tmur lejur barra minn Ruma, issib li meta tħares lej l-ispazji u lej il-bini b'proporzjon mal-bniedem, issib li l-bnedmin hemmhekk qed isiru żgħar. Kulħadd huwa żgħir f'lejur, jiġifieri l-arkitettura qed tixħed sens tal-bniedem li huwa maffiċ. Basically, din kienet l-idea ta' Mussolini li joħloq il-kapitali tal-Europa fasċista li ridu joħolqu. Ġifieri, fejn il-bniedem ikun skjaf tal-istruttura, basically, li hija totalment differenti mill-belt rinaxximentali. Ġifieri, il-proporzjonijiet tal-bini u l-mod kif il-bini tinsiex, il-bini huwa. Għax dana il-bniedem hemm żewġ fażijiet fil-żvilupp tal-bniedem li nafu bihom sew. Hemm il-fażi fejn il-bniedem huwa nomada, li jiġifieri qed jgħix fl-ispazju miftuħ għaddej minn spazju għal ieħor, fejn għandu relazzjoni mal-ħolqien li hija verament raffinata, joqgħod attent jiġifieri. Unbagħad hemm il-bniedem li jibda jissettilja, li jibda jakkumula u jaħtaf l-art. Allora, il-tranzizjoni, u għawek naqbel ma salvu, il-tranzizjoni bejn il-nomadizmu u sedantiku, jo sedantiri, fej il-bniedem ġifiri qed jibni, il-tranzizjoni hija violenti. Għax da, fil-li qed jara l-ispazji miftuħa, fil-li qed jgħid hawnhekk tiegħi imma mhux tiegħek. Dik hija tranzizjoni issa l-bniedem jisu 50 sena ilu, tafu jew ma tafux, sa 50 sena, 80 sena ilu, il-maġġoranza tal-bnedmin kienu għadhom nomadi. Sa 50 sena ilu, jew 80. Issa, f'daqqa waħda, f'dal-aħħar jisu 100 sena, inqalbet l-istorja fejn il-maġġoranza tal-bnedmin qed ikunu sedantarji, jiġifieri qed jgħixu fil-bini bħal ma nagħmlu aħna. Dika qed toħloq struttura, qed toħloq terremot psikiku u allura kulturali fil-mod ta' kif il-bniedem jirrelata ma' bniedem ieħor u kif il-bniedem jirrelata ma' d-dinja ta' madwaru. U qed narawhom, dil-violenza qed narawha madwarna l-ħin kollu. Huwa flaks li dejjem qed jiġi esplorat, jiġifieri kollok il-paċi u mbagħad jiġik il-gwerra u mbagħad ikun hemm permess tal-gwerra dakken ċiklu. Yes, għax in-natura trid eternal recurrence ta' Nietzsche. L'eternal recurrence mhijiex ta' Nietzsche hija tal-Buddisti. 3,000 sena qabel Nietzsche. Fatt dak il-kulturi anke tal-West tal-Ist għandek l-Uroboros is-serp li jgħid dembu mbagħad għandek. Dawn huma simboli, dawn huma kollha simboli. Jiġi interpretat kif forsi. Dawn huma simboli, però il-punt huwa dan li f'dak kollu li jinbidel hemm dak li ma jinbidilx. Issa se jaħlu li trid kulturi differenti, reliġjoni differenti joħorġu minn din l-aspett għajmin anka l-lingwi. Anka l-ilsna, il-Kristjaneżmu jħobb isemm il-Kristu, x'kien jgħid il-Kristu? Kien jippritka li mħabba. Issa jekk tisma' l-kelma mħabba bis-Semitiku, xi tfisser imħabba? Ħabba hija ċentru. L-imħabba hija dak l-element li waslek għaċ-ċentru, għaċ-ċentru ta' xiex, mhux għaċ-ċentru tas-skit. Għaċ-ċentru ta' dak li ma jinbidilx. Li biex inkompli wkoll ma nafx hekk hux lest fuq qadd. Michael, lest fuq il-li meta semmejt. Le rrid ngħid xi ħaġa fuq l-atomu. L-atomu huwa dak li ma jinbidilx fid-dinja fiżika. Imma mbagħad hemm dak li ma jinbidilx fil-psikoloġija u hemm dak li ma jinbidilx fil-ispirtu. Hija tipprova. Jiġifieri l-atomu laqas nafu x'inhu eżatti. Imma huwa certainly
dak illi ma jinbidilx. L-atomu jisu 1 euro, il-1 euro, zewġ sajt, negative u pozitif. Ġifieri, u fil-nofs huwa 0 point. Allura għandek kif għattint, għandek veru, għandek dak li huwa tajjeb u dak li huwa ħażin, imma mbagħad għandek dak li għaddilli l-hemm it-tnejn. U dak li għaddilli l-hemm it-tnejn huwa s-sewwa, mhumiex il-fatti huwa s-sewwa. Issa jekk il-fatti jaqblu ma s-sewwa huwa mod, u jekk il-fatti ma jaqblux ma s-sewwa dik hija mod ieħor. At the end imma ma nistgħux naraw l-atomu. Le, ma tistax taraħla. Illa maħna peress li għaddin noperaw fuq dinja fizika, konna nabbinaw fil-limitazzjoni t-tana. L-atomu tista tarfu bl-intelligenza. Imma ma tistax taraħ bil-sensi, għax huwa dak li joħloq is-sens, huwa dak li huwa qabel is-sensualità. Allora narawh ma nistawx, imma nistaw nikkonċepuh, nistaw nifmuh, nistaw nifmu li wara d-dinja fizika, hemm xi ħaġa li mhijiex fizika, imma li tipproduċi dik il-fizikalità. U dik insejħula atoma, atomejn il-Griegi sejħula, is-Sanskrit għandu kelma oħra. Fatt kien hemm l-atomists tal-. Imma daw kunċezzjonijiet. Li kont ħankompli fuq wkoll taċ-ċriki tal-aħħar ta' ġifieri, meta li point il-punt fiċ-ċirku, eċetera. Dik kien hemm ukoll proporzjonijiet oħra divini. Rajt, oġi ma nistax nurja ma x'mandix biex hawnhekk. Li meta inti jkollok iċ-ċirku u l-punt, mbagħad ikun hemm ċirku ieħor jingħaqad is-circumference of dak il-punt kruċjali, jieħloq il-vesika Pisces, forsi familjari magħha dik il-simbolu tal-ħuta ngħidula aħna. In a way. Issa dik ukoll narawha f'dawk il-proporzjonijiet divini tal-katedrali nagħtu każ il-mod ta' kif huma twieqi, aħna kull ma nkunu qegħdin naraw bl-aspett tagħna tas-sensi tagħna huwa nofs. Ġifieri tat-tieqa tal-katedrali, mbagħad inti jekk tpinġiha għadna tkas tagħmel side view tagħha plan tal-dawn. Jekk tpinġihom iċ-ċirik literalment jiġu jaqdu, ġifieri għandek dik l-abbinazzjoni tal-proporzjonijiet divini biex nesprimu l-spiritualità. Meta l-bniedem jieqaf ikun nomada u jibda jibni, dejjem jibda jibni skont il-viżjoni li hu għandu tiegħu innifsu. Jesprimi. Tiegħu innifsu. In relazzjoni ma dak li ma jinbidilx. Allora jekk tieħu pereżempju l-arkitettura li ġiet wara San Tumas, insejħu la gotika, dik l-arkitettura gotika hija rifless tal-filosofija tomistika. Allora x'għandek għandek tidħol fil-katedral Chartres pereżempju, u inti dieħel mix-xemx. Għad-dlam, f'daqqa waħda s-sipru hekk fid-dlam, kif tidħol mil-bib, għajnejk ikunu mamxa. U inti tidħol u s-sipru hekk fid-dlam. U dikija l-filosofija tomistika, il-bniedem mid-dlam irid jgħaddi għad-dawla. Allura inti mbagħad tibda tieħel fil-katedral, u man li tibda tieħel fil-katedral, jibdew jaqbżu fuqek dawn il-elementi. It-twiqi bid-dwal. U inti għajnejk jibdew joqogħdu sakemm tasal fil-punt fejn hemm dawl assolut, dawl eteriku, dawl ġdid. Jiġifieri hemmhekk hemm viżjoni ta' vjaġġ mid-dlam għad-dawl. Li hija l-viżjoni tal-filosofija tomistika. Basically. Li kien għallimni xi ħadd min-naħa tal-Ortodossi fuq in-naħa ġifieri tal-West. Hemm ċertu strutturi wkoll fil-knejjes illi inti għandek square li tissimbolizza l-materializmu, square, u mbagħad jekk tħares il fuq il-kopla għandek iċ-ċirku ġol l-kaxxa li talludja l-ispiritwalità. Dik insibuha flastak ukoll. Eżatt, ġifieri. Iċ-ċirku dejjem huwa l-infinit, eh? Eżatt, dak is-sempli. Għalhekk il-koppla għax l-infinit u dejjem l-eku. Li tajjeb ngħidu ħadwa mir-Rumani. Biex meta ċesri kien joħroġ jitkellem biex jinstemajżu alla. Eżatt. Meta jitkellmu leħen jirbombja innotaw il-tempji Romani u l-Klolu Kolużejums kollha t-Tirkuton biex hux kien jitkellem, kien jiswed jitkellmu l-allat. L-akustika. Għalhekk għalhekk is-Sinjur ma nafx isem, skużani. Għandna l-koppli li anke l-knejjes tagħna in a way huma pagan. Jiena l-art iffissat fuqha. Hija pagana. Infatti semma ħafna tajjeb interessanti. Fuq il-katedrali għandi paper kubrazzjoni fuq hekk, il-katedrali tista' tgħid mill-Medju Evu sa neoklassikil, ġifieri sa s-seklu 18, they were built in an agenda. Kienu bnew bħala agenda, mhux actually bħala place of worship, biex għandu ċara. Ġifieri neħdu eżempju romanesk li kien jisu mas-seklu 13, jekk naħarsu Leon.
huma literalment Battlefield ġebel oħxon. Għaliex? Għaliex they were also used bħala kastelli. Literalment f'kastet għala gwerra imxi għall-Knisja. Għaliex għax huma għadhom bil-mentalità ludija li għallha huwa gwerrier. Mela allura nibnu l-katedrali l-iktar ġebel ibes, mola smewwiet, tik stone, ribbed vaulting, għallha jekk titfa' bomba laqqas tħossu. Ara mbagħad ximbdew it-teoloġiji ta' San Tumas, San Bonaventura, daw li bdew jispjegaw ċertu dommatiċi pat-Trinità, il-qalb ta' Ġesù, l-Ewkaristija. Kif bdew jintroduċu daw it-teoloġiji iktar spjegati għaliex qabel is-seklu 14 dawn id-dommi daw il-misteri ħadd ma kien jaf jispjegahom? Laqqa Spiritu Santu, jekk naqraw, eżempju, l-Spiritu Santu minu, anke l-kredu. Tal-ewwel insara, nemmen fl-Spiritu Santu. X'jagħmel dan l-Spiritu Santu? Dak imbagħad ngħidlek għadha. Assuma ma kienu jafu. Anke l-iskola ta' San Ġwan, ta' mhux ta' Justin Mikallef, ta' San Ġwan, li daw kienu sofisti u kienu jimxu mal-filosofija ta' Platun ukoll. Parakletos, difensur, ma di jiddefendik minn xiex. Dik imbagħad nitkellmu għadha fuqha. X'in dew joħorġu daw il-filosofiji mbagħad setgħu anke jużaw l-arkitettura. Il-Gotiku introduċew il-ponta. Għaliex dik il-ponta? Trinità, triangle. Eżempju, fir-Renessanz u l-Barokk kollox deb, arti. Literalment, power. Issa ċ-ċerċ saret power. It's literally an agenda kienet, naqbel miegħu ħafna mas-Sinjur. Sa jiena l-Barokk kien ħobbu, ġifieri tgħix kontra l-Barokk. Ma veru, literally. Kumbazzjoni l-bieraħ, profs, l-bieraħ kumbazzjoni kelli fieldwork ma l-istudenti. Tal, uħadnijom jaraw il-pittur tal-katedral. Literally, they are pagan, u. Bibna ħajdu kollox, u x'kienet, literalment, min jiftaħlu sidru, min jattjaqtalu hemm. Ġifieri bħalma llum, literalment, hemm kelma, meta inti qed beżza jisek. Palma l-argument il-Rumani kienu jbezzaw in-nies biex waslu l-messaġġ tagħhom billi jsalbu. Għallin sara x'kienu jagħmlu? Il-pitturi hu. Ma setgħux jmuru fuq il-Facebook isma' melek, la jura pittura biex juru l-power. Tifhem? Tant di forsi ħadd ma jafa din, max ta' fiex profs. Tant kellha power ta' biża' il-Knisja, meta pinġew, meta Michelangelo buona rotti kulħadd sema bih żgur. Pinġa s-Sistina. Allu jisma, allu jena skultur, ta? Allu mux problem, allu ma noqtluk. Il-Papa, allu millaċa, allu għamilli ċara. Jena sejra għal-gwerra, il-Papa. Xinni ġim il-gwerra, jida l-esta. Allu, imma, unekaw da Botticelli, diġa, un-pittrin. Xana meħan pitter fuq da Botticelli. Allu jemma t-ġu ma joġbunix. Xfira għana għera, ġvili literalment, kienu jaraw, literalment, kollox jisum barazz. Dik il-literalment, zis. Fatti xaħmel Michelangelo, bena daċ xie pedestal zaħi biex ma jattix ta' Botticelli. L-lum nafu li jekk inti taqla, l-ħarestamela, The Creation of Adam, għastib ta' Botticelli. Ġiviri għanara, ġiviri, kifet jgħajt il-Sinjur, it was all architecture and all sacred art, it was all agenda. U anke early Christian art, jekk noqdu sejrin da, għalkemm early Christian art kien vera limited, huta, pelikan, whatever. It was all agenda. Jiri literalment, agenda sħiħa, kif għal tal-ħuta, l-iktus. L-iktus, eżempju, il-raġuni li kienu jagħmluha kienu minħabba li tal-ħuta ta' San Mark, li taf San Mark, tal-ħames ħobżiet żewġ ħutiet. Biex il-Rumani jgħidu wara dan il-Nisrani huwa sajjiet mela ħalluh. Fil-verità kienet hekk. Il-Pelikan, għaliex introduċew il-Pelikan? Għax bdiet din il-fissazzjoni minn San Ġustinu, importanti ngħidu għad din, minn San Ġustinu tal-Ewkaristija. Għaliex l-Ewkaristija per se fil-Bibbja okej msemmija, ma qatt ma spjegata daqshekk teoloġikament. Huwa San Ġustinu li għajdulu fatti mistier l-Ewkaristija li daħalu għal out. Issa mind you, San Ġustinu li Ġesu Kristu taf x'jgħidlu? Ma nafx tafx profs. Sokrates il-ġdid. Biex nagħmluha ċara. Ġifieri għar kemm niftaħru bih. Mhux qed jiċħad li huwa divin, meta qablu ma' filosfu. Naħseb taqbel miegħi kien filosfu fl-aħħar mill-aħħar. Skużi. Kien filosfu Ġesu Kristu fl-aħħar mill-aħħar ukoll. In a way. Jista' jkun. Bil-mod.
forsi elementi uħor tal-arti dak iż-żmien jekk naraw from a mindset ta' dak iż-żmien kif kienu n-nies, kellek faċċa żgħar li kienu jafu jaqraw letteralment. Allura biex inti liġi kull poplu tkun tista' tajlu din l-allegorija din l-istorja dan il-whatever din l-intenzjoni kien ikollok tpinġi ħalli inti tih viżwal. Pictures 6,000 words, ta' kif dak l-affarijiet. Ġifier, kien jagħmlu dik anke simboloġija tal-Knisja, l-Arcella, San Juan, eċetera, eċetera. Il-lili. U ħaġa oħra wkoll hija li aħna naraw il-pitturi tal-knejjes, naħseb kulħadd japprezzhom għall-ares le. Ma jien meta mmur ġo knisja barokka, speċjalment il-katedral, taf x'inkwetani l-iktar daw il-pitturi saru litteralment l-artist ma setax ikun free. Ħajlikom għaliex. Fil-Konċilju ta' Trentu 1563, jien daw niftakarhom minn l-mum studenti jekk, 1563 Konċilju ta' Trentu, 1564 l-Esta Michelangelo Sistina, 1565 l-Assedju. 1563 il-Konċilju ta' Trentu ħela 19 snin minn ħajtu. Jiddialoga fuq ir-regoli ta' kif ikollhom ikunu l-pitturi. Ir-raġuni kienet ba' tagħmel sens, ta' għaliex. Dak inti kellek dak li jgħidulu l-maneristi li kienu ħarġu mir-Rinaxximent. Law kienu letteralment kontroversjali ħafna. Eżempju kienu jpinġu l-Madonna qisha prostituta. Ġesu Kristu msallab bil-parti tiegħu barra, mhux morti. Erba' ċajtet koffi. X'inhu? Ikollu jkollu hemm erba' ċajtet. Iva, iva, infatti kikollhom ma nagħtux każ x'inhu ngħidu astratta jew moderna. Ma dak iż-żmien kien xokk. Qed tifhimni? Eżempju li nagħmlu Ġesu Ginger. Biex ċaru bil-laħi orin, ġisujien. Tajjeb, ġifiri. Allura kien bżon li jisira u n-regoli, imma letteralment fgaw l-artist. Fgaw l-artist. Da Caravaggio, eżempju, meta qalulu biex ipinġi Saint Matthew and the Angel, ramew ilu mill-Vatikan. Għax għamel li ħanu rikom kif kien. Għaliex għamlu għamel li San Matteo hekk. U għallu kien jiswet jidher omosessuali. Ma dik diġa għamlu l-Papa. U l-anġlu għet iżomlu jidieħ li San Matteo u għallu ħana jidilkom eżat kif jispiega il-professur Kiċi Berras. Għallu għet iġibu n-kapacitat l-San Matteo u rame u jilu mill-gallerija tal-Vatikan. ċina naqra? Is-sofjan kellek artisti li kienu għala bibon, ma daw kienu vidu jimxu litteralment ma regoli. Eżempju, Ġesu Kristu irid ikun xarru twil bil-leħja. San Pawl jt ikun wiċċu twil, San Pietru jt ikun xarru afro. Daw, aħna bekk narfu għom ta' fl-arti sagra, minn huma ċertu figuri, sabiħ ħafna nistaqsuni ma kif araftu dak? Kif arafti San Turukku? Kif arafti San Bastian? Għaliex dawn l-affari tajbin ta' minn banda, ma daw ħenħolqu mill-Knisja bħala power. Evident l-artist ma jfgaħ litteralment, fgaħ. U intkom tindunaw ukoll ċertu pitturi speċjalment rinaxximentali. Tindunaw dejjem ikun hemm figura isfelet qiegħed jitlob hekk. Dak minnu? Eh, mhux li ħallas. Dak fejn daħal fin-nofs. Innotaw, ħandikom eżempju. Ħafna drabi naru pitturi rinaxximentali u barokki. Il-Madonna enthroned u xi 10 miljun qaddis. Eżempju, mhux vera? San Bastian, San Glormu, San Cirillu. U bad naraw jisu puffu hemm qed jitlob. Għaliex, minħallas hu. Il-patrun, minħallas, il-papa, mellek il-papa ismu propja Bastian, mellek namelli San Bastian, xan kella joqtonni. Jekk minħallas jismu Stifnu, mellek namelli San Stifnu. Għadik mux qed jifgħak literalment, ma nisma nistax jiena nuri l-arti tiegħi propja. Nifmu? Se jgħet najt konta tiegħi se stess, ta' xina ħafna l-arti sagra. Ġifieri jien anke nagħlem l-arti sagra kif jgħid jifjaħ bil-profs. Il-verità kollha kemm hu. Ma nqisux l-arti sagra tal-lum mal-barok li tant nħu pjaċir bih naraw. Sbad biżejjed, sorry. Sejtek domanda fuq għalfej kieku għaw Ġesu kellu jissallab hawnhekk jekk jeżistew ħajja fuq pjaneti oħra, kellu jissallab fuq pjaneti għaw fuq pjaneti l-oħra. Mbagħad fil-każ tal-Indja. Ejja, fil-każ tal-Indja, issib li daw għandhom ħajja fuq pjaneti oħra. Eżatt, u kollhom kien. Mela, ħanibdew bil-mod, forsi ftitja fuqha. Il-Knisja Kattolika, minix ħankot li knejja soħrajn, mandomx dokument uffiċjali li jitkellem dwar aljeni, eccetera. Imma hemm
l-astronomija Vatikana Kattolika li ma tiddejaqx titkellem u għamlitha ċara li ma teskludix li jista' jkun li hemm ħajja ġo pjaneti oħrajn. Issa waħda mill-mistoqsijiet li saqsehom u għandhom dritt hija allura jekk hemm l-aliens, ħa ngħid l-aliens, ma nifhimx fl-aliens bħalsa jgħid ħajja oħra. Allura dawn qatt ma esperjenzaw lill-Alla, qatt ma jesperjenzaw il-Ġesu, meta mhux salvati. Issa il-tweġiba ta' dawn il-kardinal, daw it-teologi li huma aktar mitfuwajn fuq l-alieni, kienet vera interessanti. Fil-verità, se ninsewa Adam u Eva, eċċetra, fil-verità, Alla li x'kellem il-bniedem, mhux għax dineb, kieku l-bniedem m'għamel l-ebda ħażin, Alla kien joqgħod relax u jħalli kollox kif inhu. Għaliex kien ikun the perfect being. Mela jekk l-argument tal-Vatikan huwa jekk dawn l-alieni u x'huma. Tant huma intelligenti, tant huma over the top, li laqqas għandhom għalfejn m'għandhomx tentazzjonijiet li daw kapaċi weħedhom mingħaj saċerdot, mingħaj teologu, mingħaj filosofu jgħidu li għall-ħażel. Alla m'għandux għalfejn jintervjeni, m'għandux għalfejn jibda l-pjan tar-rivelazzjoni, m'għandux għalfejn jibda l-Ġesu, alla xorti salvati. Ġifieri il-punt tal-Vatikan qabel miegħu ħafna jiena, dak kollu sar għax il-bniedem dajjef hu. Il-bniedem dajjef bidu ammettu. Se jekk inti kapaċi fil-verità, se ngħidu kollox, kontra tiegħi stess, kontra tiegħi stess, fil-verità, x'inhu l-aħjar li tkun kattoliku u mmur quddies kuljum imbagħad ngħid kontra dak kull ieħor? Jew ma nemmen xejn u mbagħad ngħin il-proxmu. Naħseb kollha taqblu miegħi x'inhu. Ġifieri l-istess punt. Da darba ma nafx tafux, darba kien hemm tifel. U li l-Papa Franġisku li jiena nħobbu ħafna Franġisku. Se tinsew Papa Franġisku mhuwiex teologu. Papa Franġisku huwa filosfu. Darba dan it-tifel mar fuq il-Papa, profs. U qallu Papa, qallu jiena missieri kien għatiju. U miet. Qallu ġifieri dan tilef ruħu. Qallu spjega li minu missierek. Qallu jiena missieri kien. Juħsib l-ommi li jadura l-ommi. Qatt ma naqasna minn xejn. Ħallina fil-libertà li nemmnu bil-ridu. Għadaha, ħajjitlef? Għallu le. Għallu kemm huwa ħjar li tkun hekk u xorta timxi ħajja sew, milli tkun l-kbar kattoliku mbagħad liftaj kontra dak u mbagħad tagħmel b'satin fir-roti. Ġifieri fl-aħħar mill-aħħar l-etika l-importanti. L-etika. L-etika qed taqblu miegħu. Naħseb hija kultura, kultura naħseb mediterranja profs, no? Le. Forsi tarfu mhux se kien tis fuqha. Naħseb bħala soċjetà mediterranja. We are a bit naughty, I work. Mela x'inhu? Għalhekk il-Papa, għalhekk il-Papa Paw Giovanni Paolo Tini li mela x'inhu? Mela x'inhu? Proset. U kemm sar, u kemm sar, u naħseb salvo qabel mija jdin x'għad naraħ nerġa'. Anke mistranslation saru, apposta. Saru mistranslation mit-test oriġinali, illum il-ġurnata ġifieri. It-testi oriġinali huma miftuħin għal kulħadd. Illum iwa. Biex nagħmilha ċara, beda l-progress fi żmien il-Konċilju Vatikan it-tieni. Giovanni Paolo t-tieni kien progressiv ħafna, ma dejjax li jisma' jitlob apologija ta' dawn il-ħniżrijiet li saru. Ifhimni, mhux sab xejn sparawlu, ifhimni, biex nagħmlu ngħidu ċarru tont. Dik hemm aġenda sħiħa. Kien progressiv, ħafna progressiv, ħaseb taqbel miegħi profs. Kien progressiv ħafna il-fatt ukoll li fetaħ għall-pubbliku l-apokrafi
daw min il-kidbiet snajdom jena mistoħbija dik diġawa progressive ta' najdila jena mux ek, ifimni, ifimni biex najdu kollox għal-grazzja talla minnom li naħseb naqblu mnalla ġew muħbija lix diħar li t-li ħmerijiet, t-li għat jamel ħsara, mux għal-knisja, ta' ħsara li n-nifsu. U jizun għodu attenti u kol, di nara nismaħħa ħafna, u għanke spiegajta għal-Sajan u Riki, nu għodu attenti minn daw il-dokumentari li ħafna għedhom pseudo-science. Li, eżempju, jgħidu l-ek tal-Madalena, we, eżempju, jgħidu għodu attenti, daw metan kidbu. Eżempju, l-Evangelu tal-Madalena, biex kunu tafu, laqsu Evangelu jieħed, għax ma naħseb taf salvu. Huwa tliet Evangeli f'daqqa. L-inkiteb fis-6th century, ċveri wara literalment li daw kien hemm komunità jgħidu l-agnostika, li daw kienu kompletament kontra l-Old Testament. Jisu salvu ġifieri. Niċċajta miegħek salvu. Jiena sakemm tidrani ċajta ħafna. Kien hemm ukoll ta' ħul Madalena. Ekku, ekku. San Filip. Ekku, ġvi dawn illum il-ġurnata, illum il-ġurnata, bl-arkeologija, bl-istorja, aħna teologi. Forsi jajruna ċer, jizna bl-fidi jintkom, imma anke saċerdoti teologi illum, illum ma nażmu nażawx il-fidi biss, illum nażaw l-arkeologija, ix-xjenza, l-istorja, u nużaw, anke meta nikkwotaw mill-Bibja, jina stess, nuża l-iktar test oriġinali possibbli. Għalli ċertu translations, anke meta qelbu għal-Malti, ma sbaljati. Għandi kom eżempju żgħira. Fit-test Malti, l-ewwel darba li sar l-ewwel ħanajt ċarru tont. Sajdon għamel taqbel miegħi profs. Kapolavur. Kapolavur. Imma żbalji għamel ukoll. Għaliex Sajdon għamel kapolavur kbir li qelb dirett mill-Grek. Imma neħdu eżempju, Kamelos. Ħasibha ġebel. U hija ħabel. Sallum għadna ngħidu. Ġesu jgħid il-disċipli iktar faġli jgħaddi minn il-ħabel jgħaddi minn il-labra, aw minn il-ġemel jgħaddi minn il-labra, meta fil-verità jrid jgħid il-ħabel jgħaddi minn il-labra, mhux il-ġemel, għax ura kamelos fidawhom fejn hemm oħrajn semmihom Riki wkoll fil-podcast ta' Sajan. Qed nifhmu ġifieri importa għalhekk l-importanti ħafna li meta jintkom tagħmlu li jgħidula exegesi, ġifieri taqraw it-testi, jekk jista' jkun illum anke l-internet jagħtina t-testi oriġinali. Għalintkom tifhmu eżatt x'inhu jgħid, ma naqgħux fin-nassa ta' ċertu denominazzjonijiet insara li jieħdu translation ta' translation ta' translation ta' translation u min jaf x'aġenda kellu translator biex nagħmlu ċara. Parti minn din. It-testi. Ma tiet titkellem ma tisma' din jew tisma' ej l-ġid qed ngħid. Jiena għandi problema wkoll pereżempju li Christians meta kienu qed jagħmlu dik it-transition mill-lu tal-Kristjaneżmu ma kinux jippenġu bħala superhero hekk bis-superpoteri Kristu iktar isu kienu God. Greek God. Greek God. Din hija xi oħra interessanti. Tal-Indja, tal-Indja, ma nafx jekk il-professur jaħseb x'hekk kienu x'allat jew nies jekk l-allat tal-Indjani kienu x'allat jew nies normali. Skont ċettar jekk tħares li l-politika jkunu nies normali ħafna drabi. Jekk tħares li t-teoloġija jew l-filosofija ssib li huma fis-Sanskrit għall-inqas jużaw il-kelma Brahma. Jew Brahman. Allura għandek l-assolut li jissejjaħ Brahman, imma mbagħad dak l-assolut hemm Trinità li ġejja direttament minnu. Però b'mod stramp din it-Trinità huma sitta għax għandek Brahma li huwa l-ħalliq. Wixnu li huwa dak li jżomm il-ħolqien għaddej u xiva huwa dak li jiġbor il-ħolqien fl-imkien. Però kull wieħed minn dawn it-tlieta għandu aspett femminili, ġifieri it-Trinità Brahmanika
miex maskili imma ija ermafrodita. Ġifiri, meta jitkellmu fuq il-ħalliq, il-Sanskrit jitkellem fuq il-ħalliq u l-aspett femminili tiegħu. Issa, jonkella meta jitkellmu fuq Vishnu, jitkellmu fuq Vishnu u Lakshmi, illi hija ġifiri għandek dak li iżomm il-ħolqien għaddejn u permezz ta' dik iż-żamma tal-ħolqien għandek Lakshmi illi huwa l-ġit. Jinħoloq il-ġit. Jiġifieri Vishnu Lakshmi huma divinità waħda. Allora għandek għandek il-kreatur, il-ħalliq li huwa Brahma, għandek dak li jżomm il-ħolqien għaddej u għandek dak li jiġbru. Ma mbagħad li lem minnhom hemm dak li huwa l-assolut, li huwa Brahman differenti. Jiġifieri dawn huma modi kif wieħed jipprova jispjega. L-inspiegabli mill-aspett politiku huma nis normali bħalna. Issa mill-aspett politiku meta jkollok istituzzjoni, dik l-istituzzjoni dejjem għall-inqas fil-vant kif sirna nafuha maħna, dawn l-istituzzjonijiet huma mera tal-fatt li aħna sedantiċi, ġifieri huma mera tal-arkitettura. Allura huma power structures. Meta jkollok istituzzjoni inħolqot power structure. Dik il-power tista tintuża għat-tajjeb u tista tintuża għal-ħażin. Issa jekk dik l-istituzzjoni hijiex knisja, hijiex skola, hijiex xini, xorta tista tintuża għat-tajjeb u naraw kif il-knejjes intużaw għat-tajjeb u ntużaw għal-ħażin. Huma għodod daw, huma power structures. Il-problema hi meta dawn l-għodod jassumu l-verità tal-fatti fihom infushom, jiġifieri jgħidu jiena għandi l-verità b'esklużività u ħadd iżjed m'għandu l-verità, hemmhekk għandek azzjoni violenti. U dina ssib li l-istituzzjonijiet kollha jaqgħu fiha xi minn daqqiet, skont min ikun qed imexxihom u skont kif ikun qed imexxihom. Il-problema mhijiex fl-istituzzjoni, il-problema hija fil-politika ta' kif qed tintuża dik l-għodda. U s-sib li daw l-istituzzjonijiet jaddu minn dawn ħafna verżjonijiet tagħhom infushom. Hemm xi ħadd ċut minn għamin m'hemmx għalfejn qogħdu nidħlu nafu kemm l-Islam u kemm il-Kristjanità u kemm il-Ġudaiżmu fil-vant ħoloq violenza, imma nafu wkoll kemm ħoloq l-oppost tal-violenza. Jiġifieri il-problema hija l-politika fl-istituzzjoni. Allora ssib il-filosofi, per eżempju Platun, jipprova he tries to come to terms with this. Jipprova b'xi mod jew ieħor isib xin id-dinamika tal-istituzzjoni ta' din l-għodda u joħloq tekst bħalma huwa l-politeja. Illum isejħu l-Repubblika fejn jipprova juri kif l-istituzzjoni trid tkun ġestita biex jekk jista' jkun taħdem favur il-protezzjoni tal-bniedem mhux kontra l-protezzjoni tal-bniedem. Imma xi kultant tmur żmerċu u anke l-Knisja taħdem kontra l-protezzjoni tal-bniedem. Kristu taħseb li Kristu kien bniedem normali jew għax fl-ewwel verżjonijiet. Ifimni, m'iniex ħa ngħid l-opinjoni tiegħi ovvjament, imma ħa nitkellem naqra fuq il-kwistjoni tal-ewwel insara. L-ewwel insara per se laqqas kienu ċari, laqqas jekk bniedem jekk Ġesu ma kienx għallew uman, x'għandu ċari, jiġifieri anke f'san oriġini. Xi din l-idea li Ġesu kien Alla ġiet introdotta semmija tas-Sinjur fil-Konċilju ta' Niċea. Xnajdu għaxara, minni xed najdu li ma kienu xjalmu għatan. Għax il kontinu toddu attenti bejn talim u domma. Eżempju, l-Ortodossi ma ndomx dommi, l-Ortodossi jemnu. Rimet l-Ortodossi ma vera viċin il-Kattoliċi. Infatti, jgħajdu najdu naj poj 9% viċin. Infatti, jekk l-argument jiena nitammet Kattoliku nista nizzewweġ Ortodoss. L-istess rit, l-istess sagrament, insomma. Eżempju, l-Ortodossi ma ndomx dommi, jekk eżempju San Tertullianu għal li dal-mikrofon huwa abjad, mela l-mikrofon huwa abjad. Il-Kattoliċiżmu jrid tiġi domma biex inti tittemmina bil-fors, bħal eżempju tal-Madonna tbidluh is-sema għalkemm saret fin-1950, hija pjuttost riċenti,
kienet ila miġi malma ħafna, ġbir kien anka akkellem fuqa Santu Mastaquino eżempju, Santu Westin, Origine eżempju u koll, San Clement, imma kienet tiġi malma biss, ma jfissirx li inti titemmina bil-fors. Di bħal ta' l-Urtu Fatima. L-Urtu Fatima mhijiex domma. Ġveri inti di kien qala anke kien anke qala kardinal partikolari bħal issa nsejt minnu. Jekk inti tmur għand saċerdot u tqer u tgħidu jiena m'għandix ġnubiet imma jiena ma nemmenx bl-Urtu Fatima, mhuwiex ġnub, veri ħajjek ma jsir ma tistax tgħid li dnieb għaliex mhijiex domma. Tifhimni ġveri jiena eżempju wkoll għandi x-xettiċiżmu tiegħi fuq ċertu viżjonijiet u naf anke eżorċisti ħbib tiegħi. Saċerdoti li anke ma jemnux bl-Urtu Fatima, fin niftakar il-patrijalija, eżempju għalli jaħfirlu, kien jiddikjara għoddim kulħadd anke fil-lecture room ma l-studenti, li kien jaħlef li l-vizjoni tal-Urtu Fatima kienu vizjoni demoniċi. Ġu da saċerdot. Ġvien inti, il-knisa ma tindaħallek x-sakem miex domma. Għadda raġun, ta. Ma minn iġa sekk inti s-għu għaffariet un bħat vizjoni. Għafna fi għadi. Nistana ġaħi. Mela, mela. Għax l-idea ta' domma hija l-idea li l-istituzzjoni qed tagħmel liġi għal membri ta' dik l-istituzzjoni. U dawk in-nies biex ikunu membri ta' dik l-istituzzjoni iridu iżommu ma' dak it-twemmin. Issa din hija naħseb jiena miex eżattament arbitrarja, forsi, però għandha ħafna mill-arbitrarjetà, għax per eżempju hu mid-domma illi r-ruħ ma tmutx, ok? Titwielet ir-ruħ imma ma tmutx, hija eterna. Din id-domma daħlet fil-Kristjanità inqas minn 500 sena ilu, però Platun kienet jitħaddet fuqha 500 sena qabel Kristu ma twielet. Iġifieri għalfej din il-viżjoni saret domma wara r-Rinaxximent. Jiena jidhirli li din tkun mossa jew ta' illuminazzjoni, xi ħadd ikun illumina ruħu, xi ħadd ikun ra u fehm x'qed jgħid Platun. Kif kien fil-każ ta' Marsilio Ficino fir-Rinaxximent. Il-imbagħad preċiż wara ħajtu din saret domma tar-ruħ. Jon kella jkun xi ħadd li qed jagħmel domma idea li mhijiex daqshekk ċara. I mean, jista' jkollok iż-żewġ, imma l-punt huwa li domma hija xi ħaġa ta' komunità, hija regola li tissettja dik il-komunità. Allura hija arbitrarja nħossa jien ħafna. Kien hemm xi ħaġa oħra li rrid ngħid. Ok, ħalli mhux qed nifta. Naqbel ħafna, qbel mija ħafna. Ħankompli fuq ta' Ġesu għax waqgħet u mward simkien ieħor. Infatti l-ewwel insara, waħda mill-problemi li kien ikollhom li mhux biex niftehmu minħabba t-torturi tal-Rumani, daw kienu kollha komunitajiet differenti. Ġifieri ma kinux jafu jekk l-argument sajja qed jgħid qa' l-oħrajn xinu ma jgħidu, ġifieri kulħadd jgħid tiegħu. U llum nafu li t-talim dwar Kristu kien differenti ħafna. Nieħdu eżempju kellek komunitajiet li kienu jgħidu, isma' Ġesu kien sempliċement filosfu. Ma l-komunità ta' San Ġustinu. He was not a divine god, he was just a very, very illuminated person, and he was the best philosopher in Judea. That's all, fil-ebda mod ma kien alla, taw insara ġifieri, kellek insara oħrajn li kienu jgħidu lek isma' dak il-bniedem normali, imma kien l-iktar persuna qalbu tajba fil-Ġudea. Allora alla bħala present għamlu logos. Ġifin xejn tammet għamlu logos. Da qed ngħidu fil-insara stess. Oħrajn eżempju li għajlek isma' dan alla l-Ġesu, Ġesu biex niftehmu, huwa ħlejqa. Ġifieri alla meta alla ħalaq id-dinja, ħalaq il-Ġesu u qallu isma' jien naqsmu inti tagħmel biċċa u jien nagħmel biċċa oħra. Vera he's still divine, but he's not the infinity. Tlew kif l-ewwel insara, kellek oħrajn li kienu qegħdin qablu lil-Ġesu mal-Apollo tal-Griegi. Infatti jekk immorru eżempju dura żew ripos li hija House Church knisja tal-ewwel insara. Għaliex huma kienu ma kellhomx knejjes per se l-ewwel insara, kienu jiltaqgħu ġol katakombi jew ġol djar, insemmi anke fl-Atti tal-Apostli, fatti San Mark, ommu Marija kombinazzjoni kienet kontrattura mill-li jidher, San Mark kien kontrattur, kellu ħafna proprjetà,
U dan kien it-jom l-insal, ġve blebda mod għandna knisa, infatti il-kelma ekklesja, ja house church, a group of people in a house. Nifhem? Infatti il-saċerdot kien ikun il-kap tal-familja. Literalment, anke min jaqsam il-ħob, so jgħamil il-kalċi, il-babas. Infatti, għalhekk għandna l-kelma abba, jiġri abba tfisser il-missier li kien jipproteġġi l-familja. Qed niftehmu? Issa, il-punt huwa dan. Nsejx ma ngħid. Eżatt. Il-punt huwa dan ġifieri li anke meta nagħmlu dura żew ripu eżempju, naraw il-Ġesu bil-karrezzella, bin-nar ħieret, ġifieri huma kienu qed jimmaġinawh ukoll. Bħala di continuation of the Greek God. Ġifieri kemm influenza Griega. Ġifieri kellek min xorta baqa' dik li jgħidura henoteista. Ġifieri jiena nemmen balla, imma ma neskludix l-allat oħrajn, kif kienu llu tal-eżilju eżempju, li huma kienu jadduraw l-alla jaħweh jew Elohim, imma jekk ma jaqdinix indura l-alla lieħor. Din huwa fil-Bibbja vera salf. Ġifieri Ħosea, il-profeta Ħosea, joħroġ all out kontra l-lut u jgħidhom prostituti. Għax jgħidhom intkom, litteralment, għax alla ma qadikomx murru għand l-oħra. Rija komuni, ġifieri anke Abram stess kien henoteista, eh? Jiri l-lut ħajqtluni fuq għadin ma jgħal verità. Ġifieri Abram oriġinarjament kien henoteista, ġifieri jemmen balla u ma jiskludix alla toħrajn. Jiri anke jekk naqraw l-iktib ta' Slaten fejn hemm Elija, għaliex kellu xi jgħid mal-Kejnanajts. Għax kienu henoteisti? Salamun stess kien henoteista. Salamun, mhux talli kien henoteista. Talli biex jintoġu mir-reġina tal-Etjopja, sanke l-alla tal-Etjopja beda jgħadura, xu bat mejlet biħ. Biex għajdu kollox. U għal-mara. Allora taħseb li teżisti somma, jekk hemm xalla? Ifimni. Bil-fors, kif għalet il-Sinjura, there is il-mutur li startja kollox, issekkux għalla spiritu, atoma, whatever, ma tista inti kollok xi ħaġa mix-xejn. Inti biex ġejt inti stajt twilittek puff. Bil-forsi tkun hemm ix-xini anke jekk hija enlightening minn fejġiet darba qatt nitkellem ma' xjentist u qalli qabel il-Big Bang kien hemm univers ieħor. Okej, ma dak l-univers minn fejġi. It's an infinite course. Tibqa' sejjer, bil-forsi tkollok anke Aristotele qala ġifieri dam x'qed nitkellmu qabel Kristu sew. Jiena m'għandix qed insemmi Alla Jahweh, Alla Elohim, whatever, jew Alla Zeus, jew Alla kif ibinġu fir-Rinaxximent, ma rridkomx tmorru għaw li jiena xi kappillan l-ebda mod, dak fidej il-kappillan nħallih. Li there is the point. Li dan beda kollox. Ma nafx taqbu xmier. Ma tiskludix mela t-teorija ta' program. Mux għednifek. Ma t-eskludix li d-realta ija program? Kifet tejt inti, letteralment tejt li jisma dak in għumijet u għamed dal-program, bum. U dal-program jiffunzjona wahdu, sawa. Ekko jifo. U mandu xalfej għot jgħamil tweaks u għaffariet għara, u dejem jiffunzjona wahdu. Ma da program. Kiġi jisu, in a way. Kiġi. Ma ovvjament nodu attenti un po', jekk nodu ngħidu programm, ma tista' naqsu l-libertà. Ejja mhux hekk. Mbagħad, jiena jekk inti għall-argument sajan tiddeċidi li inti toħroġ all out kontra Alla, Alla mhux ħajbatlek sajjet ta' żgur kif kienu jagħmlu l-Griegi. Żewġ, ġifieri inti għandek il-libertà. Jiena seb l-iktar wieħed jispjega tajjeb santu wistin għandek Alla jsek fuq muntanja li għad hemm kwiet jara x'inhu jiġri u ma jindaħax. Letteralment programm. Jiġifieri? Mela, nibdew nagħlqu. Bala, aħna ħanna l-għu għawek, l-għu forsi konna diskussjoni uħra ktar uħdib. Mxie mistoqsijiet, għabel mada, għabel ma nal-għu. Għadkom mxie mistoqsijiet, t-ixti u s-saqsu. Michael. Naf l-mistoqsija għan analitika, ma meta bdejt titkellem fuq il-ċentru taċ-ċirku. Illum, fil-ħajja tal-lum, kif nistani li l-nifsi insib dan il-ċentru? Mistoqsija importantissima, jina seb dikki għal mistoqsija ewlenija tal-filosofija kif zviluppat, kif wieħed jasal,
كيف واحد يصل للشنترو احنا بال احنا ما نيش لينغوا اندو اوروبيا سانسكريت اجيفيري احنا نا لينغوا سيميتيكا وفي السيميتيكو نزاو الكلمه امهبا هي داك لي وصلنا للشنترو تا داك لنهبو الحب هو الشنترو في الفات الكلمه الانجليزيه هاب جايه من هبا يو الهبا تا لاين مالا مو هبا تفسر لودا اللي توصلنا للشنترو انت تستقسي فوق ديك لودا ديك لودا في الباغاواد جيتا متى كريشنا يسأسوها ديك المستقسيه يايت ام ثلاث افاريات اللي للانديفيدو كاباجي يوصلوها لذاك الشنترو الاول هي البراتيكا tal-meditazzjoni, jiġifieri l-prattika illi jsib iskiet fih innifsu. U din il-prattika trid tkun kostanti, trid tiġri l-ħin kollu. Dik hija l-ewwel waħda, u waħda mill-iktar importanti. It-tieni mezz biex wieħed jasal ifittex u jsib dan iċ-ċentru huwa permezz tad-diskors. Platun kien isejjaħlu id-dialettika. Dak li qed nagħmlu hawn bejn wieħed u ieħor huwa dialettika illi impoġġu l-mistoqsijiet nikkritikaw il xurxin naqblu ma naqblux, imma qegħdin nippruvaw infittxu xi raġuni xi sewwa. Dik it-tieni waħda mela għandek il-meditazzjoni jew it-tiftix tas-skiet, it-tiftix tal-bniedem fis-skiet tiegħu innifsu li kulħadd jista' jagħmilha anytime. U trid tiġi pratikata regolarment u għandek id-dialettika, għandek il-konverzazzjoni li tixel ir-raġuni. Imbagħad għandek oħra illi ħafna joħduha for granted imma ma jippratikawix, illi hija li taqdi l-ħadd ieħor mingħajr ma tistenna xejn lura. Dik turi kemm wasalt fil-prattika tal-meditazzjoni u fl-arfin tas-sewwa. Issa ħafna drabi meta aħna naqdu, meta aħna nagħmlu xi ħaġa, dejjem nagħmluha biex infittxu riżultat. Il-bniedem l-għaref, skont il-Bhagavad Gita, ma jagħmilx dak li jagħmel biex ifittex riżultat, jagħmel dak li jagħmel għax għandu jsir. Ir-riżultat jista' jkun tajjeb jew jista' jkun ħażin. Jekk ir-riżultat ikun ħażin jirranġaħ, jekk ir-riżultat ikun tajjeb jitilqu, aħallih, ma jagħmlux tiegħu. U dik hija t-tielet, dik hija l-mod kif taraf illi wieħed qed jersaq lejn dan iċ-ċentru. Illi dak li jagħmel jagħmlu mingħajr ma jżomm għajn fuq ir-riżultat. Issa kif nafu, id-dinja kif sirna nafu aħna hija totalment il-maqlub. Jekk tagħmel biċċa xogħol, kulħadd irid riżultat. Ir-riżultat dejjem se jkun hemm, imma l-puntu illi l-bniedem li qed ifittex dak iċ-ċentru ma jorbotx qalbu mar-riżultat. Fuq. Nirringrazzjakom mela, forsi narakom għal darb oħra. Grazzi ħafna. Thank you.